tibna pessimist? ħafna. Darba l-lob mi jettila jien lan ikber ħasir konduttur kont se noqtola dak il-ħin. L-aħħar baħna l-Lovin Award ħadd gosni xogħba fuq red carpet, mhux se nikdeb. Jien eżepp li Malta hija pajjiż tal-krua. M'hemmx Unjoni Sovjetika issa qiegħda tsir fid-dar tiegħi din. Għalfejn tagħżel li tkun votifero? Qatt ma stajt naċċetta li xi ħadd jipprova jagħlaq ħal xi ħadd. Il-mibeda tiegħi lejn iċ-ċensura bdiet proprju dak iż-żmien. Tlaqna. Merba l-episodju ieħor tal-podcast illum fl-istudio ma'na għandna bniedem li meta għamilna sondaġġi tlabtuh ħafna kienu volumużi rikjesti. Qabel ma nitilqu nixtieq nfakkar, anzi nixtieq nirringrazzja lil dawk l-aziendi li jappoġġjaw dan il-podcast li jagħmluh possibbli. Ħajr lil Browns, Seamless, Cutrico, il-Manux li fil-break ġibulna kaxxa eġubiet li beħsibni nitħan. Il-Lavazza, il-Garmin Lee Cabs u kif ukoll Derek Meets, grazzi ta' sostenn tagħkom infakkarkom. Jekk għadkom ma naqatux mal-komunità li tikber letteralment kull jum brata pjuttost maħġla tal-Patreon, patreon.com/johnmalija, tkun tistgħu tagħtu s-sostenn tagħkom għal din il-komunità, l-podcast u l-ħwejjeġ ċanċillari kollha li jorbitaw insomma dan il-proġett. Tajtu l-URL patreon.com/johnmalija ma ċtajtux. Like, subscribe, etc. etc. Għajduna xtaqbu fil-kommenti bħalmaġ li sħaqt biex ta' li jintom tinteraġi xum mal-videos ta' fuq il-pjattaformi tal-YouTube, Facebook, partikolarment dawk it-tnejn. Tkun qed tgħinu biex l-algoritm dejjem jaqbad naqra iktar il-videos ta' u permezz tal-għajnuna ta'kom il-kelma tixxeretna iktar ukoll. Grazzi tal-appoġġ, merħba, Emanuel, kif aħna? Mhux ħażin. Ħana mill introduzzjoni ħafifa tiegħek, ma Emanuel huwa għal-min ma jafux, Emanuel huwa lettur l-università li għal il-letteratura Maltija kontemporanja, kif ukoll it-teatru, awtur, pubblikat diversi drabi anka b'lingwi mhux Maltin. Rebaħ bosta premji, l-aħħar premju kien flimkien ma' Tony Sant. Li jirbaħtuħ il-ġimma l-oħra. Akkiġi. Il-ġimma l-oħra għal-ktib li jismu? Jien noti jien. Jien noti jien. Jien rajċ ħwejċ tijak, partikolarment joġobni laqwa zmin, mbagħad naqbdu għal. Jek tiġi l-opportunità naqbdu għal fuq, biex ħassejtu b'saħħtu ħafna. Neħseb li darba nombat lek jiena. Iva. Kombat lek u qed niftakarni għalna kont bkejt men meta kont qed naqra dik l-istorja u qed tistja kemm tkun tajba film insomma tal-prinċipa tar-raġel żgħir jisimha raġel żgħir. Bħali inti mwilet raħ ġdid, nies kbar. Mela, tlaqna mal-ewwel bit-taħdida. Itnaqa pessimist? Ħafna. Ħafna pessimist. Fil-verità, fil-kitba tiegħek toħroġ li għandek spiex ta' din mhux tendenzi pessimisti, ma għandek sever. Sever. Jiena mbagħti minn diversi kondizzjoni, waħda minnhom hija anhedonja, ġifieri d-diffikultà biex tieħu pjaċir. Is-siba nittama l-lejla. E jista' jkun li mbagħad ikun hemm okkażjonijiet li m'għandhomx hekk pjaċir u jiena neħu pjaċir nagħmilhom dawn l-affarijiet. Imma pereżempju m'inhiex bnidem li nissoċjalizzaw is, imma xi kultant ikollok. Pereżempju naf niddejja immur parties u u jenna fu socials da l-affariet niddeja, imma ġili kollok tmur, unbat bla marrit, onestament, bla marrit, nibda bil-mod il-mod nersaq li il-ġem sakem noħroċ il-barra. Imma għalfej ikollok tmur? Ikollok tmur, illa li x-xikultant jenna f-jistidnek xaħat ta' posta, jew ikun
ikun mistenni minnek illi t-mur, jinn affet ta' xol, reunions, masħabek li l-ek matarom snin twal. Juri kun hemm ta' dak il-dejt eħen, senna ġenerali l-sħabi, per eżempju, wara jinn naf 30 sena. Ma il-gostiej waqt li nara n-nis juhdu gost mill-bot, taf kif? Mill-inkun jien fiċ-ċentru tal-gost. Imma fis-sens, bla dubju tibni dem li taħseb ħafna, nidem li l-lingwa toġbok, u isu naħseb waqt li tkun qed tikteb isek ikun qed ikollok taħdita miegħek innifsek u mal-karattri li tkun ħloq. Allura ma ssibx li pereżempju meta tmur party għandek kważi l-lussu li aħna mhux qegħdin purament f'moħħok. Ma siex inspirazzjoni mit-tadiet li kol. Qabel konti ma madnix. Illum il-ġeda sirt kważi reklus. Fil-fatina, per eżempju, il-lockdown li maffettwani assolutament ċej. Ġiri, insertajt, nejx maġħat l-insertajt bħali, ġiri, maħnix it-tip li noħorġu, infittxu ħafna d-dar. Jiena x-xoltija jilaqqani ma ħafna n-nis għax nallem. Ġviri minix nieqes min-nis. Unħu gost ħafna ġina wieħed minn dawk il-nis ix-xurtijati li x-xol jagħtihom gost. Ġadni ma ddejjaqx naħdem. Allura, speċi għandi biżejjed laqgħat ma' nies m'hemmx għalfejn aktar. Immanka waħda mill-affarijiet illi inħossi dmir l-immur imma dal-axar sirt insib kull tip ta' skuża biex ma mmurx huwa pereżempju it-tnedijiet ta' kotba jew il-ftuħ ta' wirjiet aw exhibitions. Daw l-affarijiet li tmur hemm ħafna small talk idejjaqni daw l-affarijiet. Illum il-ġurnata qabel kont nikolhom naħseb imma llum il-ġurnata. Fil-fatt kont sasik għax isu il- Meta inti qed tiltaqa' mal-istudenti, nimmaġina, jien m'għandix xi esperjenza ħafna fl-iskola, ma nimmaġina li m'hemmx dialogu, hemm monologu. Sfortunatament hemm ħafna iktar monologu milli dialogu, però mbagħad meta tkun qed tmexxi lil xi ħadd biex jikteb it-teżi tiegħu, pereżempju, hemmhekk ikun hemm ħafna lok li noqgħod nisma. U ovvjament niġbet l-attenzjoni għal-ċerti għafidax dak huwa xogħli wara kollox. U jeċitak? Iva. Naħseb iktar nieħu gost naħdem ma' studenti waqt li jkun qed jaħdmu fuq it-teżi tagħhom milli nagħti l-lectures. U r-raġuni hija proprju din li l-lectures ħafna drabi huwa monologu minnaħa tiegħi. Inżiet il-kelma sfortunatament ma naħsibx li għandu jkun hekk, imma naħseb illi ħafna studenti, ħafna mhux kollha, jiġu mdorrin diġa jisimgħu biss. U dinha xi ħaġa li ħafna l-liema, ħafna letturi nilmentaw minna. L-istudenti jitkellmu ftit li xejn. Qatt għandna sistema edukattiva li tafas fuq li tisma, li ssegwi dak li qed jgħidlek l-liem. Li tagħmel li qed jgħidlek l-għallim, li tipproċessa dak li qed jgħidlek l-għallim, u inti ftit li xejn ikollok l-opportunità li titkellem. Jew ftit li xejn tiġi instigat li titkellem. Allura din imbagħad tidħol f'demmek u mhux daqstant faċli li tinbidel biċċa tax-xogħol. Meta mbagħad inti bħala student tkun waħdek mat-tutur tiegħek qed taħdem fuq it-teżi, bet ma tistax ma titkellimx hemmhekk. U għalhekk naħseb jiena daka iktar eċitant, għalija huwa iktar eċitant milli meta nidħol fil-klassi nallem nagħmel satejn nitkellem pereżempju. U għax l-ewwel qed naħseb li qisha qed tipponta lejh li inti dejjek il-paroli vojt. Jiena ħafna l-paroli vojt, pereżempju jiena. Mhux ksuħat qed ngħid ftit. Le, parallux temp għandna llum. L-ismol tok dak idejaqna ħafna. Imma anke l-paroli vojt lieħor li pereżempju jiena waħda mill-affarijiet li jien m'iniex bniedem tal-medja bħalek, imma jiena ma nistax nifhem x'inhu dal-fetix għax fetix naħsebu, illi kull portal jiftaħ għal-kummenti tan-nies.
U l-kummenti tan-nies 90% jkunu ċuċati mill-kbar net. Dejjaqni din il-ħaġa jien. Issa forsi mhux tort tagħhom daw in-nies jgħidu ċuċati, naħseb li huma minna li hom qed jgħidu xi affarijiet kbar. Imma ma kellhomx f'ħajjithom. Ma kellhomx it-taħriġ li jitkellmu u ma kinux esposti għall-okkażjonijiet li jitkellmu u li jisimgħu nies ta' ċertu stoffa jitkellmu. Le? Ġifieri jiena pereżempju kritiku ħafna tal-mezzi tax-xandir tagħna, tal-gazzetti tat-televisions, tal-radios tagħna, le? Għax naħseb li huma foqra ħafna. U jiena kif tgħid, badda l-vizzju kważi kważi ħażin. Huwa tajjeb ħafna ma kważi kważi ħażin, li jiena noqgħod nisma' ir-raj it-terzo programma li dan. Il-raj, il-terz channel tal-raj, tal-radio. Fej, allura għandek kittiba intellettwali jitkellmu programmi immensament sempliċi imma vera sbieħ. Jina fi diskutu l-kodba, nis li ċemplu kol, ta' ġifiri mux etnejdu bil-fors jirtu għam il-professuri li jitkellmu. Tantu hu għost tismaħħom il-dan nis jitkellmu, mbaħt ta' jinnaf titħol interferenza xkun qed tissuq in-naħa tal-mellieħ u hemmhekk jiġri minn kollox. Jidħollok Radio Station Malti u taf kemm hija kbir isek kont fis-soddek u f'daqqa waħda xi ħadd kixfek u tefalek bar mill-ilma u għaddi sin kif. Naħseb li fil-fatt mela, meta bdejt tajt nixtieq li l-istudenti jitkellmu iktar. Bdejt ngħid imma tajt forsi jekk jibdew jiftħolhom daw ħajdiżappuntawh l-ewwel net. Imma mbagħad qishek qed tajt li meta tkun qed tibni t-teżi magħhom togħġbok l-esperjenza jiġifieri li qed tisma' affarijiet li huma ta' interess għalik. Jiena jkun hemm drabi meta student jallimni xi affarijiet li ma kellix idea tagħhom, pereżempju. U dak ikun mument li għalija verament ikun eċitanti li libna r-rolls daqqa waħda le. Għax inti meta qed taħdem it-teżi tiegħek, inti verament imbagħad tant tidħol fis-suġġett jekk qed taħdem bis-serjetà, tant tidħol fis-suġġett illi ħadd approfondixxi aktar milli japprofondixxi ħadd ieħor, ġieli jien se nieħu gost nisimgħek plus li hemmhekk nibda ninduna kemm qed taħdem, kemm qed taqra, kemm qed taħseb, le? Fil-klassi m'għandix iċ-ċans li ninduna kemm qiegħda tagħmel jew kemm qiegħed tagħmel hekk. U il-biċċa kbira tal-istudenti jgħatu għos ma sibx li jgħazati għal-mistoqsija ma meta titħaddet maħħom ras imbras juruk li hemm interess, juruk li hemm impenn il-biċċa kbira hekk juruk imma mbagħad ġol klassi jisswitċja għal dan il-listening mode u daqshekk u kulħadd fuq il-laptop il-laħħaq miegħek. Skużani, u dikha hija xi ħaġa li tiddiżappuntak. M'għandniex pereżempju jien naf anke f'Università barranin hemm ħafna iktar lok ta' dibattitu pereżempju, le? Ma nafx inti tittajli, kellek esperjenza tkun lettur barra minn Malta. Ġieli ma mhux ġieli tagħti lecture jew tagħti konferenza tagħti taħdem. Mistieden. Imma huwa minnu jew huwa mit li barra minn Malta id-dibattitu huwa iktar. Jiena mort f'postijiet fej rajt fotokopi ta' Malta, u mort postijiet fej ħassejt ninejr ħafna. Għal daw kill-letturi li kienu qed jaħdmu hemm. Inġrat li meta mort Lussemburgu kont jgħid hemmhekk kont qed niproduċi, insomma kont qed niproduċi film u mort fuq tal-linja u x-xufier ta' tal-linja kien fadal li 5 minut biex titlaq u x-xufier tal-linja kisu kont sanlek tampari ma kellux it-22. Forsi qed noħlom. Imma għalli x'qed tagħmel awspiex, awspjegajtlu naħdem fil-film żgħir u x-xufier ta' tal-linja qabadieli fuq il-film ta' Sorrentino. Li jiena ma kontx jiġri fuq films li qas jien ma kont sabiħu dell-amore, la konsegwenza dell-amore hija vera jiġob. Biex ma tkellem mur id-dar notna. Ejja, sibdaw in-nies. Jiena per eżempju darba kont taxi driver mill-airport ta' Lisbona lejn il-hotel.
U dan ġiri tani lecture fil sakem wasalna u vera ħadd biex nisimgħu u bad tibda tgħid taxi driver. Ma tantx hija spejza taqa' magħha spiss din hawnhekk. Le, le. Għalkemm ġieli tiltaqa' ma' nies li kollhom isu dal-intellett ta' triq li joġobni wkoll. Ija le, assolutament, huwa importanti dak, mhux biss interessanti, huwa importanti. Ma ma jkunx informat mill-letteratura jew mill-istorja kultant hija. Ma ora sal-ħadnu ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġipu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin ta' disa' fejnhom il-belt, ibgħat WhatsApp li Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. L-irrit kommenta fuq il-port il-speċta li man sejt minn kien jgħajdi l-speċta jekk titfa speċta li kellha l-ġrieden, l-ġrieden ħajħorġu. Issek tattira meta tkun sensazzjonali u jekk tattira. Milli nista' nifhem għax qed ngħidlek jien m'inhiex fid-dinja tal-medja, milli nista' nifhem inti l-sponsors u r-reklami speċi jagħtuhom lok skont kemm jindunaw li għandek hits le. Mhux biss ta. Fis-sens li aħna aħna għandna numru ta' segwaċi sew għandna hemm volum jeżisti. Però wkoll anke l-kwalità tal-udjenza illum il-ġurnata tgħallem. Jiġifieri dal-podcast pereżempju għandu xorta ta' udjenza bħalek pereżempju, li inti mhux ta' toqgħod taqra fuq inna fl-aħħar trend tat-tanga, interessaw kaffariet ta' sustanza. U għal mill-lat kummerċjali n-nis jafu li biex jilqu nis bħalek, nis li huma professjonisti, nis li huma forsi aktar mħarġa fl-iskola, kollu aktar kkulturati, diffiċli jaslu għalihom minħabba li mhawx ħwejjeġ popolari li jistgħu jużaw bħala pjattaforma. Jiġifieri dak is-somma kummerċjali ssir ukoll. Ovvjament meta inti tkun xi ħaġa ferm popolari biex ta' popolista kif tgħid mainstream, ovvjament ħajkollok aċċess għal ċertu tip tudjenza li l-sponsors tinteressom ukoll. Okej. X'taħseb li wassal għal dal-faqar ta' dialogiku? Jiena naħseb li hija l-kwistjoni ta' sistema edukattiva le. Illi mbagħad tipproduċi n-nies li ma jaħsbux. U daw in-nies li ma jaħsbux se jieħdu pożizzjonijiet fuq il-medja pereżempju, ma tinduna li bniedem ma jaħsibx, tinduna li bniedem ma jaqrax, tinduna bniedem ma jafx jitkellem, ma f'daqqa waħda għandu twajk mikrofon quddiemu da. U għandu konsol u jtella u jagħmel. U mbagħad tibqa' tipperpetwa ruħha s-sitwazzjoni għax inti tibda tisma' lil dak ċuċ jitkellem. Imma dan huwa DJ jew dan huwa prezentatur jew dan huwa hekk, allura jieħu ċerta statura meta ma ħaqqux jieħu dik l-istatura. In-nuqqas ta' qari pereżempju serjissimu, serjissimu n-nuqqas ta' qari. Kemmu serju għal Malta? Serju ħafna, ma naħsibx hija kwistjoni ta' perċentwali mhux perċentwali. Ma li jiġri huwa da illi ħafna ġenituri lesti jonfqu somom konsiderevoli ta' flus fil-kotba meta u liedhom ikunu ta' 5 snin le. Imma mbagħad meta t-tfal jitfarfru, isom iħalluhom mbagħad. Plus li naħseb in ukoll illi tant is-sistema għadha ankrata lej riżultati, li tifel jew tifla jkollu burnout sa meta jkollu 11 sena, kun ġa xeba ejja. Allora mbagħad minn dik il-età sa aktar il-qudiem ejja mmorru nġibu l-eżamiet u daqshekk. U naħseb ukoll hemm tarama x'tarx bħali li isu iktar majmur iktar isu l-edukazzjoni hija konduit għal-professjoni iktar milli biex tissawwar bħala bniedem. Anka illa liex għandna sistema illi l-tfal, naħseb din inti għaddejt minna bħal maddejt minna jien. Jien kelli nażel it-triq tiegħi meta kien kelli 12-il sena, jien fejn kont naf sena għamel ta' 12-il sena. Ma hemmhekk diġà kelli nażel ta' 12-il sena. Mentri pereżempju pajjiżi oħra, dik l-għażla tagħmilha meta jkollok 18-il sena, tkun diġà sirt raġel jew mara kważi, mhux għadek tifel. Din ukoll tfixkilna lilna, ukoll iżżomna lura.
Bien l-esperienza kienet naqra kienu għidu li trittara s-sessir kux accountant u niftakar jen kontat accounts u economics sempliciment għax ma nafx daħħaz l-dakli. Nasib li jem u koll nsib problematiku u għalli ċertu ħiliet mannix fej għed jek inti kollok ċertu talenti partikolarment letterari jew artistiċi mandek xessaċ l-avenue fej inti t-izviluppom fl-iskola nħos li għax mux inkoraġġit ju daw l-affarijiet għax naħseb għax ma jwaslux għal-professjoni jew għal-ħafna żmien ġew perċepit li daw isma mhux sesser avukat bihom mhux sesser tabib. Imma ara ngħidlek l-ewwel semmejna jien notijin sewwa l-ktieb ta' Tony Santujin. Tony Santujina konna l-iskola sekondarja flimkien. Minn dik l-iskola ma nafx ngħidlek kemm l-artist ħareġ. Jiġifieri pitturi. Kittiba. Li mill iskola? L-iskola kienet il-kulleċ misneri ta' San Pawli il-Rabat. Ok. Jina sepp li jem raġuni għalax daw kienu jinkoraġuna. Kienu anka il-mod kif kienet imqasma l-ġima fi żmien issa ma nafxet jamlu. Ma meta konna tfal aħna, il-ġima kienu jqasmuha b'tali mod li kien hemm ħafna ħin biex inti tiżviluppa it-talenti sportivi minn kien mixħu tal-hemm jew it-talenti artistiċi tiegħek. Jiġri mis-snin li naf jiena nista' nibda nsemmihomlok hemm diversi nies illi daw kienu skola hemm u daw eventwalment saru. Saru artisti. Minn dak iż-żmien kellek dil-ġibda biex tikteb? Le, ma naħsibx, imma llum meta nħares lura ngħid. Jiena meta kont hemm preparawni iva. Ovvjament mhux kull tifel li konna flimkien fil-klassi ħareġ artist, imma dawk li seta' diġa kellhom xi tip ta' xrara, xi tip ta' enerġija, daw il-patrijiet għax aħna patrijiet kienu jarmuna żmien, taw imbuttaw ilna, ma ħanqwiex. Skejjel oħrajn fi żmien kienu moħħhom biex ilaħquhom avukati, biex ilaħquhom politikanti, le. U kienu jafsuhom b'ħafna ċertifikati, ne? U l-ħasra li naħseb ħafna politikanti kien jagħmilhom ħafna ġid li kieku ġew imbutati biex jaqraw iktar storja u iktar letteratura. M'għandi ebda dubju. Allora it-traġit tiegħek x'kien? Għax inti biex ovvjament eventwalment sirt lettur tal-Malti. U għattaj li ma meta konżar mux li kellek xie ħajra kbira biex tikteb. Jiena l-ewwel ħajra li kelli kienet li nsir konduttur fuq karozza tal-linja. Ma nafx tiftakarhom fejn il-konduttur. Tiftakarhom? Da li jiġu jċekkjaw lek il-biljet biex jaraw jekk ħallasċ. Le, dok għad-dispatchers, le, fl-antik iktar kien hemm il-konduttur, da kien ikun dejjem max-xufir. U x-xufir ma kienx, ġurnej, li kiena kem sta kelli, erba, sinġurnej, du 70-71. Ok? Ġurnej, fuq kull karozza tal-linja kien hemm x-xufir, u inti ma konx tħallas li x-xufir, kont mur bil-qeda. U mbagħad jiġi dal-ġuvni, ġeneralment b'xar daqsiex li da jkun telaq mill-iskola kmieni, li dat-tip ta' nies kienu jkunu, dan bażikament xogħol unskilled, eċetera. U kien jiġi tħallsu u jaqtalek il-biljett. U dan imbirek ta' konduttur ħafna drabi jew kien jintefa' bil-qiegħda jpalla mal-xufier. Jon kella tiftakarhom il-karozzi tal-linja l-antiki, bil-wieqfa fuq l-istaffa, fuq il-taraġġ, nofsu barra, u jiena kont neħu gosna dal-ġufnot. Jiddender ma din id-dinja staffa le, bil-riħ tal-għaddeja li, għodet il-listrina da, speċi minn jaf kem jihu gost, le, da tefel zej li kont. Darba l-lob mi jettela, jien la nikber għasir konduttur, kont se noqtola dak il-ħin xin sennatek, naturalment. Ġifieri, dik kienet l-ewwel. X'għaltek, ma tarax li mhux bur konduttur, għalt li. X'tagħmel kellha lik mela?
jien naħseb ommi ta' mara reliġjuża xtaqet ninkun qassis u jiġri kellha tmien tidfal, wieħed l-aħħar wieħed kellu b'xi mod jasal sew imma ma wasalx anzi. Imma l-ewwel ambizzjoni tiegħi kienet li nsir konduttur. Kienet xi ħaġa li taffaxxinani. Nibtu żewġ mistoqsijiet f'moħħi mela ħana żew waħda. Alright, qatt anzi, għalfej anzi. Is-seamless qed jaħdmu lid-dar. Daqshekk napprezzah xogħolhom. L-għażla tal-ħam hija wiesa, l-kwalitajja għolja u r-raqqa li bija jinħadem ix-xogħol impressjonani. Meta qrabu ħbieb jeħtieġu xogħol ta' dan it-tip, jien nibagħthom għand Seamless. Seamless. Anzi, għaliex f'mument minnhom f'mument minn ħajti ma bqajtx kredenti, allura għaltru li mhux se nsir qassis. Jiena nħoss illi bniedem illi ma jibqax kredenti attwalment jitlef. Ikun tilef xi ħaġa. X'inti kellek xi ħaġa, issa tgħid li kienet illużjoni, kienet gidba. Imma kellek xi ħaġa sewwa u di tlifta. Sul-fatt l-espressjoni tlift il-fidi, le? Ġiri kelli xi ħaġa u tlifta, u mhux sabiħ li titlef xi ħaġa. Hemm ċertu ħwejjeġ li tajjeb li titlifhom fis-sens jien naf ikollok marda. Imma dik ma titlifix, dik teħles minna. Ġiri anke meta ngħidu tlift, tlift il-fidi, pereżempju, le? Bħal meta tgħid tlift opportunità, tgħidha. Forsi mhux konxjament, imma subkonxjament il-fatt li tuża l-kelma tlift jfisser li hemm imqartikka dispjaċir. Li perdent f'din il-. Eh, li kellek xi ħaġa u m'għadix tiegħek. Forsi hemm influenzi kulturali hemm ukoll. Naturalment, naturalment. Imma r-reliġjon tagħtik barra li tagħtik skop, tagħtik ukoll ċerta ankra. Issa, naturalment se tgħid. Dan akwa kollu qed jipponta lejn l-idea li r-reliġjoni hija mit, hija illużjoni, hija jekk trid l-oppju biex nużaw il-famuża. Marx. Imma il-punt huwa li huwa l-oppju bżonn już dak, le? Jiena pereżempju jiddispjaċini li tlifta dik il-parti ta' ħajti, jiddispjaċini ħafna. U nixtieq li nerġa' niksiba. Tixtieq li jerġa' jkollok issir kredenti? Iva, nixtieq ħafna. Fil-Kristjaneżmu? Iva. Ifimni, f'kull reliġjon sensib xi ħaġa li tattirani imma mbagħad xi ħaġa li timbuttani wkoll, jiġifieri sem ormaj teġa' tmullu lalli kellek. U xi appellalek l-iktar mill-fidi huwa li jinnna f'imħajja wara l-mewt li jem missir fis-sena li jimportaħ minnek u għallura ħajtek għandha xi xorta ta' skop li inti qatt trid tifmu li jem miktar milli fimt. L-ewwel qed hemm l-element tal-misteru. Jiena kważi kontra qalbi ngħid sir twiss materjalista ma mhux fis-sens ta' kuljum tal-kelma, ma li nemmen wisq fil-materja, tlift l-idea tal-misteru, tal-mhux magħruf, tal-lilien, tat-trascendentali, da tliftu. Hemm dak l-aspett mela, hemm ukoll l-aspett tal-fatt li inti għandek ċerta anke jekk hija illużorja, ma għandek ċerta sigurtà, le? Is-sigurtà li ġejja minn l-idea li hemm xi ħaġa jinteressaħ. Li hemm xi ħaġa hemm fuq jew hemm xi ħaġa oħra wara din, wara din ħajja. Jien pereżempju nibża ħafna, jien hemm ħafna affett li nibża minnhom, għandi ħafna biżgħat f'ħajti. Ovvjament, temmux ovvjament, imma fil-każ tiegħi l-ikbar biża' huwa l-mewt jiġifieri, l-mewt tbeżżani ħafna. Allora, il-fatt illi inti again, illużjoni jew mhux illużjoni mhux importanti f'dal-każ, li għandek xi ħaġa li qed ittik ċerta. Tikkalmak biex ngħidu hekk, le? U importanti. Naseb l-analoġija tal-loppju hija hemmhekk hija pjuttost preċiża. Li tmewwitlek dik l-ansjeta. Eżattu.
eżistenzjali. Imma dik hija ħaġa waħda biss, ġifieri mbagħad hemm l-affett l-oħrajn li inti ir-reliġjon tagħtik impenn ukoll. Impenn lejn l-ieħor, pereżempju, issa mhux bil fors ġieri naf ħafna nies li mhumiex reliġjużi huma impenjati ħafna lejn l-ieħor, lejn il-foqra, lejn l-isvantaġġati, eċetera, eċetera. Imma r-reliġjon jekk u speċjalment il-Kristjaneżmu jekk se tgħixu b'mod awtentiku issa mhux bil-qaddisinfesti u mbarazz li nagħmlu aħna, okej? Strettament ma tistax tkun nisran jekk ma tkunx impenjat. Imma inti fis-sens ma nafekx ħafna, però naf l-affarijiet li tistqarġi li rajtek waqt xi protesti wek. Tider li inti impenjat. Viva, imma xi kultant nissuspetta forsi m'għandix raġun li l-idea ta' impenn iwritta mill-background religjuż li kelli meta kont tifel, meta semmejtlek il-patrijiet pereżempju, daw injettaw fina ħafna sens ta' impenn, ħafna sens ta' faqar. U jiena darba xi ħadd għallimni xi ħaġa li bqajt inżomma f'moħħi. Il-faqar mhux li ma jkollokx. Il-faqar hu li tagħti milli għandek, hemm tiftaqar. Ġifieri, jekk jien għandi jien naf karozza lussuża, tidejt fik f'qir ukoll. Imma jekk din il-karozza lussuża nuża biex inwassal in-nies foqra fuq il-post tax-xogħol. Jew nejnom jagħmlu l-qadi tagħhom, hemmhekk inkun vera f'qir jien għax dak li għandi anke jekk jiswa eluf tal-iri, qed nagħtih, le? Ma għalfej, għat li għandek il-suspett li l-impenn tiegħek li ieħor jinbet mit-twemmin. Jinbet minn hemm iva. Imma dik issi problema fija? Laqgħa xejn. Okay, sempliċement qed tagħti giving credit where credit is due. Iva. Dak huwa. L-ewwel qatt xi ħaġa wkoll dwar ix-xewqa ma nafx ikax li għandek ix-xewqa li jkollok iktar mis biex li tlift il-misteru f'ħajtek. Però inti bħala kittieb li tpoġġi u ddiemek għandek il-baħħ u mill-baħħ trid toħloq univers. Trid toħloq nies li għandhom koscienza, nies li għandhom l-attribut kważi sirħalli inti. Ma taħsibx li għandek ħafna misteru f'ħajtek? Le, ma naħsibx le. Jiġri il-karattri li. Il-karattri huma taddemmullaħam ħafna. M'hemmx misteru. Forsi ma kontx ġust meta qed m'hemmx misteru. Jiena insib ħafna il-misteru, insib ħafna dan il-lilien fil-ħars tiegħi lejn il-passat. Għax jiena fost id-diversi ossessjoni li għandi ossessjoni bil-passat, ġifieri. Bil-passat tiegħek? Tiegħi u ta' ħadd ieħor ma l-iktar tiegħi iva. Għax jiena nħoss minkejja li konnet ngħidu fil-bidu l-ewwel qed ħanagħmel bracket. Jiena bdejjem nikkontradixxi lili nnifsi ħafna. Għalhekk it-tib tajjeb. U nħoss illi l-kontradizzjoni hija rikkezza aktar milli. Issa l-ħmerija kien sejx kont se ngħid. Konna qed nitkellmu fuq li inti għandek ossessjoni bil-passat kemm ta' uħut oħrajn, però partikolarment tiegħek li hemm ossessjoni b'xi mod tikkontradixxi xi ħaġa li konna qed ngħidu fil-bidu. Eżatt. Għadli fuq l-ossessjoni tal-passat. Forsi mbagħad inġantu l-żewġ idej. Le, l-ossessjoni bil-passat, ġifieri jiena t-tip ta' bniedem li il-ħin kollu ntella naf x'kont se ngħid, il-ħin kollu ntella l-memori. Li kont se ngħid huwa jiena meta nħares lejn il-passat tiegħi, meta nħares lejn ħajti, naħseb li jiena xi ħajja interessanti immens. Mhux neċessarjament kienet ħajja sabiħa, ma kienet ħajja interessanti ħafna. Għamilt ħafna affarijiet f'ħajti li
li meta naħseb dwarhom nit il-listri nagħmel dil-biċċa tax-xogħol pereżempju, jew jien kelli l-kuraġġ nagħmel din. Jew jiena ġej minn tip ta' familja minn sfond u għamilt ħaġa li dak l-isfond ma kienx se jagħtili illi l-familja tiegħi ħadd minnhom ma għamel dil-biċċa tax-xogħol. Innaf, għamilt kelli ħafna avventuri ta' s-safar, iltqajt ma' ħafna nis differenti, għamilta ma' ħafna nis differenti. U insib ċerta rikkezza fl-esperienzi tiegħi tal-modi, le? Li ma' esperienzi jibdew minn dukon tifel, ġifiri jina meta kont tifel żgħir ħafna. Kelli ngħix sitwazzjonijiet strambi ħafna, se ngħidhomlu tagħmel mhux sigreti. Kelli ngħix sitwazzjonijiet strambi ħafna. Li naħseb li kellhom effett biex aktar il-quddiem ġelluni nikteb, ġelluni naħseb b'mod differenti. Pereżempju jiena ġej minn familja kbira ħafna, li fi żmien diġà ma kienx moda din. Okay? Jien kont it-tmien wild tal-familja. It-tmien wieħed u l-aħħar wieħed. Hija l-kbir net kellu tifel ikbar minni terġa', all right? Issa fortunatament jew sfortunatament dat tifel dejjem konna nkunu l-iskola flimkien. Allora, t-tfal mħed li daħuk, le, dal-kuġin, le, mela xiex, da jena t-siju tijaw, da kien jikħat jinfaq jitħaq, le, min ġeħ. Jien konti nħossa ħafna dik li jgħabdu jitqubija, għaxet t-tilom li jena t-siju ta' dat-tifel. U ma kienx hemm tifel. Ma kienx stramberija, ma kienx saċċ, per eżempju. Zgu, stramberija kbira. U ma kienx hemm ieħor, kas ieħor bħal tiegħi fl-iskola kollha, allura. Kienu jħarsu lejk bħala uniku speċi, għandu storja unika. Missieri kien zopp, per eżempju, kien zopp, kien jizzappa, kellu incident fi żmien il-gwerra u ħallih b'disabilità. Allora dan il-persuna meta kien ikonna jinna f'Parents Day Prize Day, kien jispikka ħafna x'dan sejjer jitbandal biex jimxi le. Biex taxxaqa, kien hemm age gap enormi bejnietna, le dak minn inti ma nannu ġejt li dak missieri. Allora. Kemm kienet l-age gap bejnek u missierek? Missieri kellu 47 meta twelit jien. Okay. Allora, kien hemm. U kellha 44 meta twelit. Ma mhux li kienet ħafna żgħar? Le, żgur. Daw kienu kollha fatturi li kienu iġġelu nispikka bla marrit, le? Speċi ta' minu ta' mistul li għandhom ħafna tfal, per eżempju, le, dat tip ta' diskors kod nismajjina tfuj, da' missiru da' xej tsob, le, da' li għandu innaputi fil-klassi, daw l-affett li kienu jamluk tispikka, le? Dikant jiffurmaw l-identità tijak f-moħħok. Iva, zgur. Plus li aħna konna meta komparati ma meta jinkont nikkompara ruħi ma tfal ta' triq tagħna jew tal-iskola, le kien li kelli ħafna affarijiet inqas minnhom. Pereżempju, waħda mill-esperjenzi li baqgħet hawn, jien meta kont l-iskola konna fil-primarja, fi żmieni, l-iskola kienet tibda jidilli fi 8, f'nofsinhar immorru d-dar. Għax dak iż-żmien ftit ommijiet kienu jaħdmu, immorru d-dar niklu u nerġgħu nitilgħu l-iskola fis-sija sal-erba' ta' wara nofsinhar. Hekk kienet il-ġurnata dari. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. U niftakar kien il-karnival. U t-teacher għalli nassa wara nofsinhar. Ejjew bil-kostum għalli tiħdu pjaċira xil-karnival. Jien mort id-dar,
Uttilu, mi fejn l-kostu? Għatni mandek xibni kostu. All right, nixke sib. U mort l-skola. Uta uħendun, l-klassi kolla. Kulħat li besta xaħġa. U jena bil-mizbajda u l-qalzit il-blu tal-uniformi. Uttiċi għatinna, eja nħedu ritrat. Imma ovvjament jinkon sen fottiħ da ritrat kulħat. Min undjan, min ners, min feri, u jien bl-uniformi tal-iskola. U t-tiċer innoċentament għal li Manuel, inti titħolx fil-ritratt. Jien illum il-ġurnata ma nti jixtort, ċoħe konse nirvinaħ ritratt, kulħadd bil-kostum bat-tifel bl-uniformi. Imma dakinhar ma marraġunajċe, u dakinhar qed illam jien differenti, għax jien m'għandix kostum. X'eta kellek? Kelli 5 snin. Ta' 5 snin diffiċli li tipproċessat, tiġi esklus ta' 5 snin. U minn dakinhar għallem, sal-lum il-ġurnata, il-karnivali ma nistax għalih, ma nistax għalih. U għalija huwa festa kera, il-sistema tiegħi ma taċċettax. U taħseb li għalhekk ma taċċettax. Perswas, perswas. Imma it-tfulijiet tiegħek speċjal qed issemmi dawn l-affarijiet li ħallew impatt jekk qed nifhem sew negattiv. Iva, żgur. Imma xorta inħares li t-tfulijiet b'nostalġija kbira, għax imbagħad kien hemm affarijiet sbieħ ukoll. Assolutament. Per eżempju, jiena kont infisset ħafna x'kont iż-żejr. Le? Fil-klassi dejjem kont jekk mhux l-ewwel ma tal-ewwel 5 suq. It-teachers kienu jitkellmu ħafna fuqi, jien kont ninduna x'kont nipperċepixxi ħafna. Le, kont nifhem ħafna. L-speċi kien jgħidu x'dan qed taftam minnu, Madonna, u wara kemm speċi le ma stennejniex minn ta' il-kwalità tal-familja, le? Il-familja x'background għandha allura. Aħna konna working class ħafna hu. Missieri wara li spiċċa mill-armi, kien unskilled laborer, kien x'tgħidu watchman. Pero naħseb kienu ħafna l-familji li kienu working class għal dik il-ħabta. Iżgur, raġdit kien working class kważi kollu kemmu. Imma mbagħad kellek working class u working. Kellek saffi differenti ta' working class. U l-familja li konta partijani għalija inti kienet tagħmel parti minn working class li l-għalliema kienu jaħsbu ma kienu seproduċu l-Manwel Mifsud. Mhux neċessarjament. Kienu jaqtawa li mhux se jipproduċu, ma kienu speċi jimmeravigljaw irwieħhom. Le? Aħna kellna ħafna nuqqasi. Pereżempju jiena l-ewwel darba illi ħadd shower bil-geezer kelli 19 sena. Ġiex. Sa 19 sena. Konna nejxu ġodar li ma kellix, għax il-sistema tal-elettriku ma kellix kella ġidi. U kent toqgħod issaħħan il-ktieli biex tinħasel. Kontu foqra? Iva, konna. U kontu foqra max. Missieri kien bil-pensjoni meta jien kelli 14. Sawa, u meta kellek 14 ma kemm kien hemm maħu għax naħseb kien moħud minnhom. Kollha kienu miż-żewġin meta kelli 14 sena jien. Minkejja dan iġri li batunni l-iskola, batunni l-iskola tal-knisja, neffaqtum ħafna għax imbagħad meta dħalt is-sixth form bdejt naqra, bdejt nixtri ħafna kotba, ovvjament kont indur fuqhom imisi biex jixtru l-kotba. Ġarrejna minn fejn dak iħabba fija jien kont norqod fil-kamra tal-bejt. U fil-torqod fil-kamra tal-bejt kien ifisser li fis-sajf tinqatel bis-sħana u fix-xitwa tinqatel bil-kesħa. Għax torqod fuq il-bejt, literalment. Iva, insomma, u ġarrew minħabba fija, għonna f'dar iktar komda. Għax ma stajċ iktar. Għax ma kellix fejn poġġi l-kodba, ma kellix xejn. Umbat kelli kamra.
dil-ossessjoni li għandek bil-passat, intet kultant, jew frekwentament, it-tella l-memorji mil-passat. Di tagħmilha b'mod konxju li tpoġġu tikkontempla, jew pereżempju ġili naf ix-xomriħa u tfakrek fl-allima tat-telet sena pereżempju. Ukoll, ukoll. Mit-tnejn. Sewa. U meta tagħmilha konxjament, tagħmilha għax utli għal xi ħaġa jew sempliċement joġbok is-sens ta' nostalġija. Illa għaliex kif għedlek għax id-diskors fuq il-passat beda mill-diskors fuq il-misteru jekk tiftakar. Sewa. U jien għedlek das-sens ta' misteru, das-sens ta' xi ħaġa li hija mhix kwantifikabbli, jien nsiba fil-passat, allura xi kultant ikolli bżonna. Kif issib il-misteru fil-passat meta il-passat huwa diġà miktub? Diġà miktub għadu ħaj il-għaliex barra is-sens ta' misteru hemm is-sens ta' telfa wkoll il-nostalġija per eżempju. In-nostalġija hija vistu fl-aħħar mill-aħħar għax inti qed ittella qed ittella memorji ta' xaġa li tlift ormaj. Allora, ġifieri il-misteru qiegħda fil-fatt li l-passat li l-eżistenza hija efemerali. Ukoll. U tesperjenzax jien tiġrieli pereżempju, jsemmuli xi ħaġa mill-passat tiegħi u nħossha qisha ħolma bħal kważi askont jien minn kelli ħafna mill-attributi tiegħi. Baqaw l-istess l-ħob barla li l-ħob ikun madwar il-bibwi. Pero xorta nħoss li dak li ġara l-ġon ta' 8 snin, 10 snin, 12, anka 20 sena. Jisa, jisu, meta tindaq il-reġistrazzjoni f'moħħi, jisni spettatur, ma nħossniex protagonist parteċipi. Ok. Ma nafx għandek l-istess esperienza. Le, il-passat tiegħi huwa tiegħi huwa mitluf hu. Huwa mitluf. Allura tipprova tgawdi dak li kellek u taf li ormaj mitluf. Għalben uf dit-taħdida. Is-sens ta' telfa huwa pjuttost. Speċa sar kważi ċ-ċentru tat-taħdita, telfa tal-fidi, telfa tal-passat. Nispira mhux se jkollna telfa tas-semmija ma wkoll. Ma ngħidx. Le, jiena nħoss li dawn huwa x-xorta ta' taħdidiet li n-nies ikollhom kważi waħedhom f'moħħhom. Li kultant u mbagħad ikun hawn nies bħalek li jkunu aktar artikolati li jirnexxielhom jivverbalizzaw dak li nisa ħossu u b'konsegwenza. Iktar jibqaw biex ta' jisomma. Tama. Tama l-kull. Mela, mbagħad eventwalment dejt tikteb. Għalfej tikteb inti allura? Biex tgħinek hemm element ta'. Hemm element ta' vanità. Hemm element ta' vanità, alright. U dak primarjament. Li tara ktib tgħid dak tibtu jien. Li in-nies jitkellmu fuq il-kotba tiegħek. Dik hija kollha vanità. Jidhirli George Orwell fuq Why I Write kien semma l-vanità bħala waħda mill-ewwel. Jidhirli li kien George Orwell bħala l-ewwel waħda mill-ewwel prioritajiet tal-kittib. Li ovvjament inti tieħu boostux. Priorità tal-kittib. Jiġri meta kittib. Biex ta' u għuħet mill-karatteristiċi fundamentali ta' kittib, għalih? Ara, ħanejdlek. Ta' kittib tajjeb, biex ta'? ħanejdlek. Jiena ormaj salt għajt maħafna kittiba, ok? Ta' nazzjonalitajiet differenti, ta' backgrounds differenti. Memx dik il-formula li tgħid, mela, kittib se jkun ABC. Ġiri, jina l-tqajt ma kittiba li huma drug addicts, l-tqajt ma kittiba li jxorbu it-tebis, l-tqajt ma kittiba li jinkollu jaħdmu,
oħrajn li jaħdmu biss meta jfett lilhom. Iltqajt ma' kittieba li huma jien naf nista' l-familja oħrajn ġerrejja mill-kbar, ġifri m'hemmx tgħid ara din il-ħaġa hija tal-kittieb jew dawn il-karatteristiċi se jkollu kittieb ma teżistix fl-opinjoni tiegħi din. Ma fuq il-vanità, jena għabdu fuq il-vanità, xie interessanti. Ija, il-vanità, illa li xinti. ċe, inti ma tħuġ gost illi toħroġ barra, dak li għamel il-podcast, per eżempju. Hemm element. Hemm element, ux. U naħseb l-istess il-kittib, dak li kitab tal-iktib, ta'. Inti dak l-iktib, da' kem ħad biexin naqraħ, per eżempju, le? Dak l-element. Naħseb li tkun gidba jekk għatejlek, you know, ma interessani. Dinti muni mel-vaneta. Ovvjament, hemm minnu vanetus ħafna, minnu vanetus inqas. Ngħidu kollox, xux. Imma dak l-element ta' vanità. Fija, hemm, jiġri jiena meta bdejt nikteb, l-idea ta' vanità, il-bżonn ta' vanità kien kbir. U allura bdejt nikteb. Kien hemm bżonnijiet oħrajn, jiġri anka l-fatt li meta jina bdejt nikteb, jiġri konna il-New Lyceum, il-Junior College tal-lum, kienet pjuttost moda illi student jibda jek ħafna minna konna nikdbu. Ovvjament ftit minna bqajna nikdbu, però jiġri kien hemm l-element ta' moda wkoll. Kien mod kif tiġbed l-attenzjoni. Ġri, inti tista tiġbed l-attenzjoni għax tkun ġuvni sabiħ, għallura kulħadd taħares lejk, li ma kienx il-każ tiegħi. Inti tista tkun tiġbed l-attenzjoni naf għax futboler tajjeb, li ma kienx il-każ tiegħi. Jew inti tiġbed l-attenzjoni għax dak jikteb, per eżempju, ta'. Jam jikteb dak, għallura speċi tispikka daqsxejn. U sabiħ li tinkorpora il-kapaċità tal-kitba fl-identità tiegħek meta fit-tfulitek ħafna mill-identità ġiet ifformata minn dak it-tifel taz-zob. Eżattament. Taħseb minn hemmhekk? Żgur dik kellha ħafna x'taqsam. Imbagħad fil-każ tiegħi personali u naħseb anke ta' oħrajn li ġara kien illi kien hemm numru ta' għallima tal-New Lyceum u tal-kulleġġ illi għadu li qis li tkompli. U allura emme kindu najt illi mela naħseb illi sibt xi ħaġa li fl-aħħar nista. Jina meta kont tifel żgħir bħal ħafna subien oħra kont noħlom li l-inkumpleta tal-ħibs, per eżempju, le għax insert anka meta kont tifel pullik ma x'kemm il-darba ta' fuq il-listrina, għax id-darba tinkum, ovvjament, forget it. Għad kont atletiku? Jina meta kont forsi nofs id-daqs tiegħi tal-lum kont nilab il-basketball fit-tim tal-iskola. U sali meta kont tilab basketball? Iġri sa 16. Sa 16 il-sena. Mbagħad kienu ħajruni. Mal-ħebs ukoll kont. Le, kont ma tal-iskola mbagħad kienu ħajruni. Ħana konna skola Rabat kienu ħajruni nilab mal speċi d-depiru. Ma d-depiru, rabat-depiru. Kienu jiskawtja, biex l-għad nitlam il-raġdi tal rabat. Pero kelkom il-ħibs, ma kienu ta' jibbi. Vivi, għad dak iż-żmien kienu il-Paula Stars, pero dak iż-żmien, mbagħad qalbu għal-ħibs. Imma mbagħad terġgħu tgħid, taf x'ġara, mbagħad iffissajt fuq il-letteratura, iffissajt fuq it-teatru, qed tinġi importanti mill-basketball speċi. Illum għandi t-tifel jilab il-basketball, inzerta ma' d-depiru. U allora dak li ma ksibċin f'dik l-erja tiksbu. Nsejx konnet nejdu. Ma importax. Skużani, ħanot naqra fuq di tal-vanità ta'. Għax imbagħad li kont se ngħid li huwa illi mela, mal-ħibs mhux se ngħidx li nilab, man-nazzjonal mhux se ngħidx li nilab, il-basketball. U allura sibt it-triq tiegħi. U għaddini hija triq tiegħi.
Antel manux ta' Paċvil immur ta' sekwieta l-ikla romantika mal-mara jew ma' xi ħbieb intimi tiegħi. L-impenn li jitfaw f'kull plat huwa kbir u huwa rifless fil-kwalità u fit-toma. Bla dubju ta' xejn il-manux nirrakkomandah lil kulħadd. Fuq il-vanità, mara hemm applaws ta' ċertu nies li interessak iktar minn taħt ieħor? Iva. Minn huma? Hemm żewġ tipi ta' nies, jew dawk li huma tal-mistir fil-letteratura, le? Kritiċi letterari, per eżempju. Per eżempju, esperienza vanituża ħafna tkun, nejdu aħna tkun ir-Rumanija, l-ewwel darba li kontem, u l-publikatur tal-Rumanija għallissa hu paċenzja ta' għalli għaw xi ġurnalisti u sibt. Xi 20 ġurnalisti li jagħmel l-intervista pereżempju l-istrina. Sejtek rockstar. Kważi. U hemmhekk ma jdejqux imam bad in-nies għax għadhom interess fik. U ma nafhomx jiġri mhux se noħroġ għadha u nerġa' naħbad wiċċi magħhom. One night stand. Eżatt speċi le. Biex obbligat. Imma imbagħad ikun hemm esperjenzi oħrajn ta' nies li ma tafhomx minn għadhom. Pereżempju, waħda mill-esperjenzi tnejn ħan irrakkontalek li tawni kick enormi. Darba nirċievi email minn email Trump, ġifieri ma kienx hemm isem u kunjom da' xi ħadd. U qallisma qalli jiena rajt il- f'isem tal-Ministru tal-Liban. Qalli imma rajtu xi darb tgħid lieta qalli u naqrah fil-kamra tal-banju. Qalli għax tanti bikkini ma rridx il-mara tarani nibki. Dak huwa kumment kif tgħid sinċir ħafna le. U erġgħet kont ir-Rumanija u kien hemm din it-tfajla ta' 16-il sena. Konna kittipi ħorujien f-sala inċanata zazax studenti, metan jilek inċanat ġuri bil-edha fl-art, bil-edha fuq il-ħoġor ta' t-tiqa, biex jisimawk għaxġejda. Għaxġejendi? U di t-tifla ta' 16 sena, tamel l-iktar analizi interessanti li għazmajt f-tiktip tijaj. Ġuri manna. Għalfej inti daqsek popolari il-Romanija? Le, mux daqstant, buħaz. Ma nafxu ħareġ ktib li joġobom. Li muwa? Flisem tal-Ministru tal-Liban. Hemm xi korrelazzjoni kulturali, jew hekk? Jista' jkun, pereżempju, innutajt illi mhux l-istess ktieb mhux f'kull pajjiż jikseb l-istess tip ta' suċċess jew jiġbed l-istess joħloq l-istess tip ta' reazzjoni. Jinnaf, per eżempju, r-Rumanija stess, meta mbagħad ippubblikaw dejjem ninsa x'ismu dak il-ktieb miskin, fid-dlam tal-lejl ħarisna, ma kienx daqstant. Imma fl-isem tal-Ministru tal-Liban ħoloq ħafna emozzjonijiet, ġifieri dawk il-arreja li għandhom tendenza jemozzjanaw irwieħhom. Għalfej, xem fih, ma rajtux dawk il-arreja. Bazzikament huwa diskors dwar ir-relazzjoni ta' iben ma' missieru u l-istess iben ma' ibnu. U l-idea kienet illi il-maskul. Fittizju ġifieri? Le, hemm ħafna aspetti autobiografiċi. U bażikament hija analiz u analiżi tal-relazzjoni missier iben. Aħna aktar naħsbu fuq iben omm fil-kultura tagħna. Il-missier jibqa' dejjem sfukat jew barra d-dar jew qiegħed il-gażin u dejjem jidher dan ir-raġel b'saħħtu jaf xi jrid. Le il-kap tal-familja. Mentri il-missier ovvjament għandu l-kriżijiet tiegħu u l-idea ta' raġel b'saħħtu jaf xi jrid mill-ħajja
ija mitu kolna. Missir, kħek kien? Ija, tkun kien meċow ħafna, missir. Min kajja li kien it-sappa, pġifiri? Min kajja. Anzi, probabli kien għed parti mill-mit? Le, missir li kien fqir ħafna meta kien tifel zejl. Bizzet nejglek illi, ġuri, missir, twilet 1920, sawa, ġuri kien għed Malta differenti. Ommu romlu. Meta twilet? 1920. Ok. Meta weġġa fil-gwerra, kellu xi 20 sena da kważi. Ftit iktar, ftit iktar. Anyway, il-puntu li u kien streetwise, ġuri dana tal-lem fit-triq, kien joħroġ, kien jiġri barra b'żarbuna waħda biex jekk titqatta jilbes l-oħra. Kien jagħmel kull tip ta' odd job, mbagħad daħal fl-armi ta' 19 sena kien qalli laqqas kont qed ninqaxxar il-leħja ta' dik l-età kien sab ruħu soldat. Għax kien jaqal iktar bħala soldat, mbagħad tfaqqet il-gwerra. Spiċċa in action. U meta weġġa in action jiġri? Le, ma kien fuq xogħol tal-armi, ma mhux waqt attakk mill-ajru per eżempju. Inti għandek it-tfal jiġri? Jien għandi tifel. Okej, alright. Okej, u kif impattat? Kif impattatek inti bħala raġel? Fis-sens li mela, inti kellek dal-format ta' missier maċo li meta skrutinizzajtu spoċta jisummox bokx. Jien meta kont tifel kelli ħafna klex ismijaw għaliex jiena kont l-għanna tema tiegħu, ġifieri u kien meċo jiena kont nibki mix-xej. Le u kien jaf xi ritm il-ħajja jiena dejjem ma nafx fejn qiegħed. Kont tifrustrah il-missierek? Naħseb li kien hemm dak l-element iva. Plus li jiena sfidajtu ħafna li ħaġa li ħuti m'għamlux. Forsi dik kien japprezzali tisfidah jew ma naħsibx li kien l-awtorità ta' missierek kellha tkun assoluta suppost. Sigur, jiena kont qed neddidilu hux. Però mbagħad meta kiber sew fl-età, mbagħad l-affarijiet inbidlu radikalment, jiġifieri kien gburi ħafna bija. Kien japprezza ħafna meta xjaħ u fiżikament kien ħażin u mbagħad mardet ommi u jiena bqajt nieħu ħsiebhom. Fil-mument meta kont qed nippjana biex nitlaq mid-dar u ngħix għar-rasi, ommi mardet u l-għad deċidejt illi nieħu pass lura, kont semmu nistudja barra bqajt. U apprezza ħafna din ħaġa, naħseb li forsi ma stednix minn għandi minħabba li kont paragun maħuti kont daqxej ribelli, le? Speċi dak li kun jgħidana jiġi tnella se jitlaq lem, mentri jiena. Imma ir-ribellijoni tiegħek kienet qed tiġi jisu naħseb mill-fatt li inti rid tissib int minn int lil minn dak li kienet jimponi fuqek missierek. Kien jimponi daw l-affarijiet ta' għax raġel għandu dod. Iva, żgur, per eżempju l-ħares, jien naf per eżempju niġġieldu l-iskola mur id-dar nibki, tajjira sħiħa, ġifieri tibki, fik molaw. Tibki tifel, le, ġifieri kien dak kien it-tip ta'. Imma mbagħad per eżempju niftakar li darba minn taħt il-għajn qbattu, litteralment qbattu jibki fuq il-qabar tommu. U jibqaj tiċċassat, daqjat jibki speċi u kontet li tlumel inti tibki wkoll papa. Kemm kellek żmien, kellek żmien. Kemm kelli 5-6 snin. U ma ħax pjaċir bih il-kumment ovvjament, le. Niftakar kemm beka ħafna iktar tard meta ommi kienet marida serjament, ħadni ħjar għall-isptax li timur jara, u għanna bdejna nidlu ħjar lem, u xinra bil-pajpi, dillu faqa jibki. U għem bħat tibda tinduna li l-eroj, le dan il. Xorta kien l-eroj tijak? Kien eroj fis-sens, ħani l-ek għalfej kien eroj, illa li x. Ex against all odds, I mean, dan ta' kem, ta' 11-12 sena spiċċa l-kap tal-familja tiegħu da, jieħu ħsieb il-ħutu. U ħaħsiebhom. U ħaħsiebhom.
da tal-lem jaqra u jikteb. Mux xigran kem, ma da kien iżom dajri, per eżemp, xaġa li li taffaxxinani. U kien iżom dajri għall-utilità tiegħu, jew iżom dajri biex jirrikordja? Għax naħseb li anka u kellu din l-idea tal-memorja importanti ħafna f'ħajtu. Per eżempju, kellu ktib, kellu dan id-dajri ta' żmien il-gwerra. U minn hemm ġiet l-idea li nikteb il-ktieb fl-isem tal-Missier tal-Libel. Imma wkoll kellu ktieb ieħor li fih kien iniżżel, kellu ktieb ieħor darba sifer ma hija kien diġà kbir fl-età, kien sifer ma hija u żamm dat dajri minn mindu telqu l-airport sakemm waslu l-airport sa ħan sitra x'kilu kemm għamitilhom it-taxi kollox niżżel. Kien sistematiku ħafna. U mbagħad kellu terġa' ktieb ieħor. Li fih kien jinniżel jinnaf per eżempju fej iż-żewġ uħuti fej marru honeymoon uħuti kien ossessjonat. Il-ritratti dejjem bid-dati fuq wara u fej kienu. Jekk jinnaf kellu kaxxa tal-injam l-fej iżhom ir-ritratti fiha fuq il-kaxxa minn fej ġaba, meta ġaba, kien ossessjonat bid-dati u hekk. U jien għandi ħafna minnha din. U inti għalfej tamela? Ma nafx għalfej tamela, mela, ma per esempio. Parti minn l-ossessjoni tal-memoria. L-ossessjoni tal-memoria. Inti għasab li għallu l-istess ossessjoni. Naħseb, u. Kellu l-istess bizam il-mewt il-pa? Iva. Iva, minn s-siri kien jibżam il-mewt. Minn mindu kien. Iżar, jom. Ma nafx, minn mindu ndunajt, at one point ndunajt li kien jibżam inna, u kien. 100 anzi 200% ċert li se jmut qabel ommi u ma ġarax hekk ġara bil-maqlub. U dik mbagħad kiddietu kien spiċċa mbagħad qatt ma seta' jirpilja mill-mewt ommi. Ma riċiex f'dinja mingħajr. Mbagħad inlaq ħafna ġo fih u spiċċa bażikament. U issa li din mistoqsija. Li nagħmel ħafna li nifsi wkoll li kellek din ir-relazzjoni komplessa ma' missierek. U mbagħad daqqa waħda inti l-missier. Isu m'hemm xejn li ħarġek biex issir missier għajr li xi darba kont it-tifel ta' xi ħadd ieħor. X'in forma d-deċiżjonijiet li ħadd biex ikollha tifel? Mhux biex ikollok it-tifel, biex ma nafx it-tifel kien xpjanat jew le. Le ma kienx. Ma kienx pjanat. Jiġifieri iktar il-mistoqsija hi għax kuljum inti qed tieħu mit deċiżjoni uħud fosthom li jistgħu ibidlu t-traġitt tal-ħajja ta' dat-tifel u naf il-sensibilitajiet tiegħu, partikolarment meta tkun żgħar ħafna trid toqgħod attent li ma tagħmilx xi tip ta' dannu li l-qudiem ma jissewwix. X'in forma Immanuel il-missier? Ta' kif ħajġi pruħu ta' missier? Jiena jista' jkun li t-tifel ħajkun qed jismaħ ma jimpurtax jiġifieri. Jien ma naħsibx li s'issa kont xi missier ideali assolutament. Jiġifieri għamilt xeba żbalji fir-relazzjoni tiegħi mat-tifel. Però mill-banda l-oħra mat-tifel iktar ċe mat-tifel nipprova kemm jista' jkun ma nimponix li l-nifsi fuqu. Ġurjan kassa per eżempju jista' jgħid fleta li jrid jagħżel se jagħmel bħajtu għandu 16 sena. Jien tajtu parir qed lu però għamel int. Tajtu parir ommu ġej tajnulu flimkien. U fideh ġuri l-għażla milgħu ormaj għażel issa fl-aħħar. Ma kienitx l-għażla li mmaġinajt li se jagħmel, però ġala darba mela daqshekk full stop. U għabnidem ma dinna naħseb ħada l-aktar mit-robbija tal-maratijaj tommu. Għabnidem independenti immens, jimma naħsebx li kon daqstant independenti. U għaxuwa independenti,
ma kellux bżon pal ma kelli bżon jien nirribella u namella fett min taħt. Le? Dak bażikament u ġifiri, mill-ewwel meta qed lek ma kienx pjanat, ġifiri kien mixtieq imma ma kienx ippjanat li jiġi meta fil-fatt ġi. Le? Imma ġi full stop. U x'tib ta' żbali għamilt ma' t-tifel? Lami hemel u per eżempju. U l-lami xat? Hemel ta' żbali ħafna ġifiri. Hemel. Hemel. Qatt ma smaj, hemel. Edha ġobna ħafna dik kelma. Nisla mill-lar, vidi? Hemel. X'kontinent. Per eżempju, naħseb li ma tajtux il-ħin li kien jistħoqlu li kollu. Meta kien għadu żgħir ħafna kont qiegħed niffinalizza d-dottorat. U kont kien moħni biex niffinalizza d-dottorat. Dak kollu ħin misruq minn għandu kien. Ħaġa oħra li jiddispjaċini illi jiena ħabba li għandi disabilità forsi jkollna ċans nitkellmu fuq hekk ukoll. Ħafna fett li mis-sirjet is-soltu jagħmlu ma' wlidhom jien ma stajtx nagħmilhom, ġri ma stajtx immur nagħmlu isu ir-rota, per eżempju, le, tara ħafna. Xtaqt imma? Xtaqt ħafna, iva. Iva. Però perswas li hemm affarijiet li. Ej, żgur, le, għamilna affarijiet flimkien u għadna. Tista' tiħint li missieriet oħra ma jistgħux. Ma nafx le. Le ċertu mħabba l-lingwa, ċertu ħabba l-ħsieb. It-tifel impen filosofiku. It-tifel tiegħi. It-tifel tiegħi mhux mixħut fuq il-linja tiegħi, assolutament. Dik pereżempju. Nara xaġa tajba li għamilt li ma mponejġ. Le? Imma t-tifiti għat ma kien interessat wis fil-letteratura. Sa minn meta l-EMS ġiet stabilita, lan kien wieħed li l-enerġija fid-dar tiegħek tiġi ġestita bl-akbar effiċjenza possibbli permezz ta' pannelli solari, solar water heaters u firxa ta' prodotti oħrajn li jistgħu jifrankawlek sal-1200 euro fis-sena. EMS, energy from out of this world. Ma kienx jaqra ħafna ma jaqrax affett bħal stejjer, anke meta kien tifel, ma jaqrax affett bħal stejjer u. X'jaqra? Jaqra affett ta' general knowledge, issa fissa fil-psikoloġija x'irid jaqbad dik il-linja. Imma aħna bħala meta nikdbu nkun inħoss naqa' psikologu jien meta nkun qed inkellem il-karattri tiegħi, nkun qed nagħmel naqra. Iva, iva, iva. Imma per eżempju għandik eżempju, meta kien għadu tifel żgħir ħafna kont inwaslu l-iskola kuljum u ħabba problema ta' parking konna mmorru kmieni. Allora konna nagħmlu xi kwarta 20 minuta fil-karozza sakemm tiftaħ l-iskola. U kont naqralu l-kotba ta' il-ktib ta' Trevor Zara mhux se niftakar x'jismu bħalissa fuq dal imbirek Jourdain, le? Ejna kont niprofa noqgħod nagħmel din l-istorja interessanti u noqgħod nirreċta. U issa ġej il-Jourdain. Attifel isaqsini per eżempju, allora il-Jourdain f'dembu għandu Adam jien m'għandix idea x'għandu. Ġuri ma kienx interessat f'dak li kont qed nagħmel jien, kien interessat f'affitu. Qatt ma provajt niġbdu lej il-linja tiegħi, ġuri. Jiena qed nitħasseb daqsxejn fuq din l-intervista li qed innaqgħu fuq id-diskurzata li hija wisq dwar speċi. Mhux għax qed niddejja għax jiena qed ngħidhom l-affarijiet, imma forsi min isegwi jixtieq jisma' affarijiet oħrajn sor jisma' ħajti. Le, mela, jiena nsib li meta wieħed jgħid l-istorja tiegħu xaq ikun pereżempju qbadna pereżempju. Weja, inti taf ħafna iktar minni daw l-affarijiet. Badna t-tema tal-missier. Sewa. Il-missier bħala il-missier l-arketipa maċo, spiċna x'tib ta' impatt kellu fuq ħajtek, eċetera, eċetera. Jiġri minkejja li qed ngħidu daw l-istejjer qed joħorġu ħafna m'aħniex qed ngħidu mod kosmetiku. Ok, le. Alright, l-importanti. Inti għandek l-esperienza ta' dan il-podcast, mhux jiena li kull-podcast misteru. Alright. U kull mistieden, misteru, naħseb l-aqwa attribut li għandi li jibni hemm kurjuż. Allura waqt li tkun qed titkellem jiena jispuntaw li jinsibha diffiċli ħafna anzi li ma nsaqsik sitt mistoqsijiet oħrajn. Sewa. Fil-fatt li tinsaqsik fuq il-vanità nerġa'. Alright.
Pers li inti taf li inti vanitus, il-vanita ti riguarda bħala xi difett? Jiena, mhuwiex aspett li jagħtini żgost, le. Għalfej? Għaliex il-vanita hija difett kif qed inti. Jien dejjem niftakar. Ma xi jagħmel difett? Ma nafx imma jekk inħoss meta nintebaħ li qed naqbeż il-limitu jew qed inkun vanitus wisq, niftakar fil-famuż ktieb mit-Testament il-qadim. L-Ekklesjasti, il-ktieb ta' Ben Sirak, jibda puntu vanità tal-vanità kollox, frua tal-fruat kollox frua. Kollox huwa void, kollox huwa ktieb differenti ħafna mill-kumplament tal-kotba tal-Bibja. Huwa ktieb eżistenzjalista ħafna. Li bażikament jibda hekk illi kull ħaġa li għaw fid-dinja hija firħa, hija vojta, hija bla siwi, hija bla importanza. U allura meta nibda nħoss l-isma speċi toned down, Manuel, ta' toned down, niftakar f'dan il-famuż vers, frua tal-fruat kollox frua. Jien ukoll għandi l-istess, jiena kellem is-siri li għandu vanità, ġifieri xi ħaġa li jistqarraw, m'hemmx problema ngħidha pubblikament, u konxu ma nafx hekk hux ħabba fih, imma jiena konxu ħafna li l-vanità jekk tħallija tiġri bik, biex ta' qed tagħmel il-kuntentizza tiegħek qed torbota ma l-applaus ta' ħadd ieħor. Issa perikoluża ħafna. Ġifieri, anzi nħoss illum li iktar jinteressani li l-affarijiet li nagħmel jien jekk jirnexxi li nikteb paragrafu li joġobni fuq biċċa karta. Ġifieri għandi ħafna affarijiet li ma nxandarx. Minix immuni għal l-applaws tan-nies sewwa ġifieri naf dal-aħħar baħna l-Lovin Award. Ħadd gost nixxobha fuq red carpet mhux se nikdeb. Però isni l-istess gost li tieħu li tajt innaf mort l-splash and fun u nżir darbtej fuq iż-żorzija. Biex taf li huwa temporanju, naħseb li hemm affarijiet. Naħseb li hemm affarijiet iktar fil-qafas tiegħi li għandi bżonn inrawem biex inkun nista' niddependi fuqhom biex inkun naqra iktar bilanċjat jekk mhux kuntent. Għax anke pereżempju missieri kon narah wara xi play, partikolarment jekk tmur tajjeb il-play, l-għada depression tagħha. Għax tipo iħossu bħal when you got a building, iħossu void. U kon nara l-periklu tagħha, naħseb jien minn hemmhekk tal-lim ta', naħseb ikun nara l-periklu tagħha. Jiena naħseb li minħabba li Malta dejjem qed tisirna aktar kosmopolitana. U minħabba li l-aktar ħwejjeġ ta' intratteniment popolari huma aktar bl-Ingliż milli bil-Malti, il-Malti għaddej minn teddida eżistenzjali. Sewa. L-onet taqbel? Ara, qabel ma nwiġ, kan saqsik mistoqsija, inti jett Malta tisir aktar kosmopolitana, x'tifhem bi għadin? Kosmopolitana. Se nejdlek għalfej għed nsaqsik. Kosmopolitana jġifiri qed issir qed qgħu ħafna iktar taħlit ta' kulturi, ta' lingwi li ġalna nirrekorru ħafna drabi għal-lingwa franka tal-Ingliż, jekk nkun f'restorant ħafna min-nies li jaqduni jkunu nies li ma jitħattux bil-Malti, jekk xufier ta' tal-linja, eċetera, eċetera. B'konsegwenza anke pereżempju it-tifel tiegħi illejla qiegħed is-Sależjani. Qiegħed is-Sależjani ma tifel jidirli Alġerin u jħor Russu. U di ħaġa li nsibba divertenti għax min jaf il-differenza ta' kulturi li għandu domestikament li jumbat iġibuhom fil-kuntest kattoliku ta' Sależjani, daw għaddejjem mill-pubertà, jiġifieri min jaf kemm hemm idea ta' dejjin u ta' li. Biex għalija dak huwa il-Malta Dan huwa terminu il-kosmopolitanizmu huwa terminu kif tgħid skomdu ħafna.
Lew jett mux kulħat jiddefinixi bl-istess mod il-kosmopolitanizmu. U ma naħsibx li se jiddejja, u għed mill-kollegi tiegħi, il-professur Adrian Grima, jaħseb ħafna fuq dil-kwissjoni tal-kosmopolitanizmu. U l-impressjoni li għandi li u jaħseb li le ma nistawx nitkellmu dwar. Ma rix inkomlu, għax ma rix nimmiz interpretaħu, mux jgħetaw biġej l-isma, mux jgħet. Ma jgħet fil-fissazzjoni tal-kommenti dak il-ġmil tal-internet. X-kontinejt? Ma huwa suġġett illi jgħat jintrigana ħafna anke fuq livell akademiku sewwa. Issa, jekk Malta ix sarriċ pajis kosmopolitan, jina għat għandi dubji serji. Jina naħseb li dan it-taħlit li qed issemmi inti ta' tfal tagħna, le, jiġri t-tifel tiegħek li sħabu huma minn partijiet differenti tad-dinja. T-tifel tiegħek kellu l-istess esperjenzi wkoll. Ma naħsibx li dak huwa prova li Malta saret pajjiż kosmopolitan. Ma kif qed tinduna qiegħed indumma għax anke jien għadni m'iniex ċert x'inhi l-opinjoni tiegħi fuq hekk. Għandek xi definizzjoni ta' kosmopolitanizmu? Le, qiegħed għadni qiegħed naħseb u għadni m'iniex ċert jekk pajjiż illi għandu il-maġġoranza tal-popolazzjoni illi tħares lejn il-barranin bħala barranin, għan nibda niddubi ta' kemm huwa pajjiż kosmopolitan. Ġieli l-impressjoni li għandi, ma jiena m'iniex soċjologu, sewwa l-impressjoni li għandi hija illi ħafna drabi meta aħna nitkellmu fuq il-barranin u nużaw din il-kelma x'aktarx għax m'għandniex kelma oħra, qed nifhmu dawk in-nies li ġew fostna li ħallejnihom fostna primarjament jew unikament għax għandna bżonna. Jiġri, at one point Malta kellha bżonn daqstant xufira, daqstant bennejja, daqstant ma nafxix, u bdejna nimpurtaw il-barranin biex jaħdmu. Mela jiena se nħares lejn il-barranin primarjament bħala ħaddiema li qegħdin hawn għax għandna bżonnhom. Li allura jfisser l-implikazzjoni hi li malli jew jekk m'għandix bżonnhom daw xogħolhom li jitilqu lura. M'aħniex qed inħarsu lihom bħala mela daw issa qegħdin hawn, dawna iħarsu t-taxxi hawn, uħud minnhom kisbu anka liċ-ċittadinanza, għandhom it-tfal. Jitħaltu ma tfal tagħna, jmorru jilabu flimkien, jmorru l-iskola flimkien. L-impressjoni tiegħi li nirrepeti taf tkun żbaljata hi li aħna, il-maġġoranza tagħna, inħarsu lejn daw in-nies bħala komodità fl-aħħar mill-aħħar. Le, għandi bżonn tant xufira mela nimporta tant xufira, għandi bżonn tant bennejja nimporta tant bennejja. U allura le mhux qed isir taħlit. Illa lix dat-tip ta' raġunament se jibni ħajt. Automatikament se jibni ħajt. Jien pereżempju kont impressjonat ħafna. Bżewġ affajt illi seħħew daw l-aħħar sena u ftit. L-ewwel waħda, meta konna fil-lockdown. U darba minnhom ninnota jien li fil-gallerij jibdew joħorġu b'nadar ta' Malta. U jien noti jien minn hemm beda illa li x'tfajt mistoqsija fuq il-Facebook għalfej dal qaddisi b'nadar ta' Malta u xi ħadd ħalih u lakemm ma rridx jgħid li jiena traditur, issa forsi jkollna ċans nitkellmu fuq il-viżjoni tiegħi ta' Malta x naħseb ħafna fuq Malta jien. U bdiet għaddej ħafna retorika. Anka mill-politiċi li aħna se noħorġu rebbieħin,
li aħna qed niġġildu lil-virus, le? Illi aħna għandna tradizzjoni, ormai għandna tradizzjoni antika ta' li niġu attakkati mit-torok, minn dak, minn liħor, u issa niġu attakkati mill-virus. Lakemm għal-mument ma bdejniex ninsew li dal-virus huwa pandemiku ma huwa kontra tagħna biżda, le? Allura reġa' ħareġ dan il-nazzjonaliżmu li allura ikompli jagħmel l-importanza l-fatt li jiena Malti u inti m'intix Malti. Fil-fatt kien hemm statements minn politiċi li kienu oxxeni. Sewwa, mela, tajjeb. U kienu statements li mhux biss kienu oxxeni imma li ħafna nies adottaw dik il- Għadha tudejt kosmopolitani meta. Il-ħaġa l-oħra hi di riċenti tal jekk għandni x'ngħidu Christmas jew ma nafx ngħidu festi tajba. Jiena f'daqqa waħda fuq il-Facebook bdejt nara min itella Santi tal-Madonna. Ħafna ironija speċi. Allora jek jisimni Mary x'setajjat li, le da tip ta' diskors. U l-idea li isma l-Ewropa ma tindaħlilniex illa lix din hija t-tradizzjoni tagħna li ma kienx xi ħaġa ta' Malta biss, imma anka kellek diversi MPs l-eminin li kif nafu wkoll ħarġu jitolbu r-riżenja ta' Helena Dalli le fil-Parlament Ewropew. Għaliex din ġiet interpretata li qiegħda timmina it-tradizzjoni nisranija tal-Ewropa. Issa, ovvjament. It-tieni verżjoni tal-app Free Hour tgħin eluf ta' studenti f'kull istituzzjoni edukattiva ta' Malta jqablu timetables ta' xulxin fil-waqt li tħabbilhom meta jkun daħlilhom l-istipendju u torjentom fl-università permezz tal-Campus Guide Videos. Mela niżlu l-app tal-Free Hour u segwhom fuq l-Instagram tagħhom Free Hour _ Malta. L-Ewropa hija x-xempju ta' taħlit u taħwit u ma nafxix. Ġifieri, mhix ta' xi ħaġa li għamilna aħna biss verissimu ma aħna għamilniha wkoll, le? Allura jien naħseb mela illi imma naħseb illi għadna l-bot milli nkunu kosmopolitani. Titqis ukoll id-daqs tagħna, ġifieri aħna. Niftakar għall-għafillu il-professur Paul Klaw mill-Università darba konna f-konferenza fl-imkien u speċi għal isma ejja naqtaw għadi f-Malta mawx plit sema jew maw ebda belt jew ija belt wahda imma u antropologu ovvjament jifhem ħafna iktar minni fis-suġġett. Speċi l-argument tiegħu kien illi ma hemmx it-taħlit li wieħed jara f'daw il-bliet, f'daw il-metropoli, hemm se jkollok il-kosmopolitanizmu. Jiġri, jien naħseb li mawx, issa ma nafx ngħidlek hux se jkun hawn jew le. Għaliex ovvjament wieħed ma jistax jeskludi l-esperjenzi tat-tifel tiegħek, tat-tifel tiegħi li daw hemm dorrin diġà. Nasib mbagħad jitraxxendu jiena. Jien meta marax pereżempju rajt l-argument dejjem nista' x'ismu dal-film ta' Jack Nicholson u Wahlberg u DiCaprio u Jack Nicholson ikun dal-kriminal. The Departed. Right, The Departed. The Departed film vera tajjeb jekk joġbok. Kħiġbuk il-thrillers, u għandu metodu vera tajjeb kif tingħat l-istorja. So, fil-bidu ta' Departed, għandek da' Jack Nicholson li jagħmel dal-speech twil, meta jibda jispjega kif żewġ ġenerazzjoni ilu, aħna l-Irlandiżi għax ikun tipo Irish American, konna niġu hawnhekk, it-Taljani kienu jisawtuna u jgħidulna li aħna mhux se nsiru we're not good for shit, but three generations later we have the fucking presidency. Ikun qed jgħid għal Kennedy. U dal-fenomenu speċa dejjem eżista speċa fil-bidu ikun hemm dil-idea tal-barrani l-Taljani kien jgħidulhom wops.
minn għalija. Insomma, kienem ħafna din il mhux biss l-antipatija ma' din li tisfrutta l-barani, ġil tqajt ma' Maltin li jgħidulek kol jien kont naħdem Detroit u tajt x'kien kont naqlax kont Malti. Fis-sens jiena meta kont naħdem l-Ingilterra, kont naħdem ġo Lukanda, kienu jħarsu lejja, l-Ingliżi kienu jħarsu lejja. Tabarrani, minkej mbagħad kien hemm ħafna kosmopolitanizmu għalfejxina kont noħroġ mal-Filippin u mar-Russu mal-Pollak, konna mur neħdu gostu, u speċa kien hemm xorta dil-komunità. Li qed ngħid huwa li naħseb li aħna qegħdin fl-ewwel fażi li twassalna l-kosmopolitanizmu u naħseb li mbagħad l-esperjenzi li qed ikollhom it-tfal tagħna fejn dawn mhux qed jarawhom bħala. Nies utli għal-jom, da mux għet jiplakaw l-zarbun, jow taf kif, jow tjaqdu ġibur l-koga, għet jihdu għost, probabli tjaqdu fuq t-fajli, għet jihdu l-imfutboler jħobom l-aktar, għet jilabu l-video games, l-imkien, jizvri, memġdin il-dizumanizzazzjoni li għet t-ponta li għend li hija reali, li rajna xida taħħa fil-retorika politika fizz-min. Fizmin il-Covid. Dvrej jiena naħseb hemm ħafna affarijiet li huma problematiċi fis-soċjetà u ma nafx jekk naslux għat in-fażi tal-kosmopolitanizmu. Però mhux unikament minħabba li aħna nirrigwardaw il-barrani ta' barrani. Naħseb hemm problemi ambientali, hemm problemi ta' kif nagħmlu politika, so on and so forth. U fuq ta' Elena Dalli l-unika ħaġa li xtaqt ngħid li kienet reazzjoni allarmistax fil-verità, ikul ma kienu linji gwida ta' issa John jixtieq li xi ħadd jgħidlu isma' tgħidx iktar Happy Christmas, żgur li le, meta xi ħadd jibda jimponi l-affarijiet li nistgħu ma nistax ngħid. Anke jekk noffendik dement li minix inweġġa dement li minix. Għet insejja, għet nxewwex blan li inti tiġi violentat, għalija biex ta' għandi dritt ngħid li rrid. Però li ġara hemmhekk, partikolarment bil-lemin, partikolarment again bnies fil-poplu Malti li ma tantx jafu jaqraw, forsi semgħu xi ħaġa u rrepetewha, li kien hemm din reazzjoni li kienet infantili. Ekkif il-fat. Però. Ma li nispekulaw x'se jiġri meta t-tfal tagħna jikbru jien ma nasalx nagħmilha nkun onest. Ma nafx se jiġri sa dakinhar, le? Ma nafx dal-pajjiż x'rotta se jieħu sa dakinhar. Ekku, ekku. Hemm xorta tibqa' l-kwistjoni qed nitkellem fuq pajjiż daqstikka, le? Ġifieri. U l-fat li l-pajis daqstikka xil pajis naħseb qasdaqs Londra fih. Londra hija kbira. X'taħseb li timpatta b'mod negattiv jew pożittiv? Jiena ċokon inħossu soffokanti ta' ġifieri. Ma fuq intaħseb li għandu xi impatt fuq il-kosmopolitanizmu? L-kol fuq xurxin naħseb hemm naħseb. Naħseb li jista' jkollu impatt iva, jista' jkollu impatt, ma hemmx l-ispazju fiżiku għad-diversità li hemm fil-metropoli hu. So. Plus li mbagħad tiqis ħaġa oħra ta' ġuri qed nitkellem fuq Londra. Londra hija l-belt kapitali ta' pajjiż li qatt ma kien kolonja, anzi kien kolonizzatur. Mela l-esperjenza hija totalment differenti minn dan li konna kolonja. Kif l-esperjenza u l-barrani? Mhix kwistjoni biss ta' daqs, id-daqs naħseb li se jkollu impatt, manka kwistjoni ta' tradizzjoni ta' storja, ta' history. U jidher li kemm kbira? Mela Londra 1572 km2. U Malta 316 km2. Le, hija fandek. Le, ovvijament tinħass soffokanti, il-pajis tinħass soffokanti u iktar. U issa iktar. U issa iktar ma jmur iktar. Jien naħseb li żendejja ħafna nies biha dima, jien naħseb li Malta hija pajis tal-krua. Mhux neċessarjament ikrah huwa pajis tal-krua. Per eżempju, għanejlek,
il-diskors li konet nejdu fuq il-passat, l-ewwel, jiena tgħandi stampa ċarissima quddiem moħħi diħel il-belt minn dak il-krua tabib li kellna tidħol fih mudlam riħa tabew l-emmulaw le u xtara kif taqbżu car park Marja Santisma fejn lum hemm il-parlament kien car park il-krua il-belt kapitali di terġa il-belt kapitali wires l-emmulaw tabelli l-emmulaw kull ħatti waħħalu jagħmel un bat jiġi l-karnival insija li jetlek jina ma naħmlux bajs ma kienu jarmaw dal-post fejn jagħmlu is-sfin tal-karnival ma nafx tiftakarx xida kienu jagħmlu mhux fil-car park kienu jagħmluha ħafna turġien le u ħafna biċċiet tal-plywood grizi, kull kulur, xiri aħna għamilna periodu twil ta' żmien fejn dal-pajis min kien imexxih ma kellux sens ta' estetika, ma kellux sens ta' estetika. Għalfej issa tara sens ta' estetika. F'xertu nħawija. Le, m'hemmx sens ta' estetika għad. L-estetika issa aħna kellna d-dipartiment fandi kien jismu d-dipartiment tal-estetika. Fejn kellkom ta' dipartiment? Il-gvern kellu dipartiment, kien imsejħ il-dipartiment tal-estetika. Relatat mal-kostruzzjoni, ġifieri? M'għandix idea ma xiex kien relatat. Jien niftakar, kont sirt naf bih dan għax darba fettilna ta' 16 sena ridna nagħmlu biċċa teatru ta' triq lej għariddut. U ma nafx fejn morna nt il-pulizija biex nieħdu permess, għalina dak il-permess mingħand l-estetika jrid joħroġ. U ma fimniex kienet l-estetika u badna għamilna minn il-permess. Kien hemm konsegwenza? L-ebda. Ejna spadduna oħra fuq Malta pajjiż tal-Krua. Mela. Ġifieri aħna il-Krua hija istituzzjonalizzata, ġifieri kellek belt kapitali, ġifieri kera daqs ma nafx xiex, nispera li l-belti ma jħeddux għalihom, ma naħseb li anku ma kienu jħossu li kienet belt. Ġifieri mela, għandek dal-madoffi bieb sewwa, taqbżu ssib car park. Taqbeż il-car park issib il-fdarijiet ta' teatru tejli ħaxix ħażin, ħmiġ, tkissir, tifrik. Xil din l-ewwel impressjoni li bniedem jieħu kif daħal fil-belt kapitali li eventwalment kellha ssir World Heritage Site din il-belt, le? Kollox mitluq, kollox skwallidu. Minn fej timbet il-propensita tagħna għall-Krua? Jien se nerġa' ngħid minn nuqqas ta' kuxjenza artistika. Ma dik minn fej tiġi? Minn nuqqas ta' edukazzjoni. Ma l-fej ma nippreġaw xu l-edukazzjoni. Għalfej qatt ma żilna li din ir-rotta ndawruha hemm xi ħaġa ħan nistema ġifieri kważi nazzis. Hemm xi ħaġa fil-ġeni tagħna, hemm xi ħaġa fil-kultura tagħna għax konna kolonja perswas li jekk naħseb ftit hemm koloni oħrajn li jekk inħarsu lejhom illum ngħidu le daw estetikament jafu x'aħbet jagħmlu aħna għadhom ma nafux. X'hemm fil-Malti għax aħna li lapazzar. Jiena taf x'naħseb jien naħseb illi tradizzjonalment f'dal pajjiż tajna responsabiltajiet ta' lil-nies li ma kienux kapaċi iġorruhom. Ok? Aħna lil min inlaħqu, mhux in-nies tal-partit. Issa in-nies tal-partit mhux neċessarjament jifmu fl-estetika. Dan huwa pajjiż, għax hawn fejn ninkazza mbagħad jien, dan huwa pajjiż li jkollok armata ta' gradwati li min jaf kif qalgħu f'wiedhom. Lej jistudjaw u jagħmlu. U bad niġi jien għax jien tal-partit insib ruħi f'pożizzjoni li l-daqqas biss inqishom. Meta dawn huma l-esperti mhux jien, imma jien għax jiena tal-partit nispiċċa immexxi l-estetika tal-pajjiż. Mhux bil-fors ikollok, jekk għandek iċ-ċwieċ mhux bil-fors, iċ-ċuċati se jkollok, iċ-ċwieċ dak li jafujtuk. Din il-problema. Il-partit il-problema f'dal-pajjiż. Taħseb li għandna problema
bil-partiti li jasolvibli? Ija solvibli, ma ma jiriduċ jasolvuħa. Zgull li jasolvibli. Met inti għandek daqstant nis li qed joħorġu lek graduati faffet li naf, f-letteratura, f-graphic design, f-arkitettura, etc., etc. Le, umbat... Ima bximot. Aħseb, u għara fejn il-brain drain li għanna l-fejn għandek il-brain drain, x-noqot namela un. Jekk għamilt tliet snin nistudja l-università un bħadġida għax tal-partit daħluħem u jena bqajt nisfen. Pero bximot biex ta' ija solvibli biss jekk daw il-setat jiġu biex tan partu tal-partit. Ija solvibli jekk ikunem ministri jew tim ta' ministri jeġi jinsen iġni tnejjek minn nepotizmu li huwa tradizzjonali fil-partit tagħna u fil-partit li ħor ukoll. U se naħseb għall-ewwel darba se naħseb vera f'pajjiżi u mhux fil-partit tiegħi. Dik hija l-problema. Riskju politiku kbir. Iżgur hemm riskju politiku. U dan riskju mhux kulħadd lest li, anzi, ma rridx ngħid ħatmu lest li jieħdhom ma. Ma nistax naħseb, per eżempju, biex Amerika u hekk. Le, naħseb din hija problema li naħseb hija parti mill-brain drain li hawn. Reċentament kien hemm dak is-sondaġġ li 60% taż-żgħażagħ qalu li jitilqu. Tihom tort. Anke xistija l-inċentiv huwa li tkun laqi, tkun kollok biex tkun komdu bl-idea li tikdeb għall-partit li you tow the party line isma' naf li daw għandhom biex ta' hija ovvja li għamlu korruzzjoni, imma aħna bħala partit issa li ħanajdu huwa ma jidher li hemm xejn ħażin. U kulħadd joqgħod jirrepeti l-istess ħaġa li jekk inti għandek il-fakultà li tbih ruħek, naħaj kollok ċertu ammont ta' seta. Allura inti l-inċentiv mhuwiex li tejjeb il-ħiliet tiegħek biex imbagħad tkun għandna kontribut, imma li tkun parteċipi spiex ta' dis-sistema tkompli tipperpetwa s-sistema tan-nepotiżmu. X'aktar jagħmel dal-partit dal-partit dal-pajjiż. Ara x'ġara pereżempju jinna fin-naħata ta' Sliema sar post ikraħ fulstom x'kelma oħra. Sar post ikraħ. X'qed jiġri għawdex, qed iżir post ikraħ. Issa saft it-tażmini li kien ikollok tgħid ħa naħrab ħarba minn dil-krua nitla żgħawdex, le. Ir-riskju li se tbor għawdex u jħossok ħażin hemm issa wkollox anke jekk. Fil-fatt issa l-moda sqallija. Eżatt. Tit-taħdida ma x'kemm il-darba jkollok. Le, 90 minuta bil-mussa nagħmilhom reklam. Kirdix responsi alla. Imma eħed it-taħdida u jew xejt villeġġatura fejn xejta l-Aguża. Ija isna. U mhux kwistjoni ta' ċokom bi studies. Le miex miex miex. Kwistjoni li ma nafux is-sabieħ ma nafuħx. Aħna tella l-blokki ju. Jina naħseb ukoll hija parti mill-periklu li tafda sovranità ta' pajjiż lil-ġens li għadu mhux matur biżejjed. Isaqettati Ferrari. Ija, ma meta se jien matura, taf kemm inna ngħidu għadid l-iskuża, ma meta se ngħidu strax, da pajjiż ilu 60 sena indipendenti, ta' rajt tgħid li għas-seklu, ma meta se. Le. Eżempju jiena niftakar, meta bdew, ma nafx flima sena. Jiżeraw il-fjuri fil-roundabouts, kien hemm daħla ta' flus. Ġidan ma jirrealizzax, dan nis ma jirrealizzax, illi inti li waqt li s-suq tara fjura, tara siġra, li l-ek se tagħmilek il-ġid, imqar tara biss, moħħhom ma jasarx semmu, x'tambija il-fjura, tambija għaliex
irrit nara s-sabieħ madwar, memx di l-idea. Meta tkun strastana ma' pajizi bħal dinnaf, l-Ingilterra, l-Amerika, Franza, dawn huma ġnus li, per esempio, Franza partikolarment, Franza kont vera affaxxinata reċentament mort, u mort dal-post Puy de Fou, nafx għax ma' jibbieħ dal-post, dawa bażikament. Mux team park, eżat, isu park, jamlu ħafna reenactments ma spettakolari ħafna. Il-veri għandu naqra Las Vegas fih. Pero fis font storiku. Sewa, ovvjament, jem ħafna elementi tipo minnħal u dal-ostra pujda fu kristjan u naħseb xinaq narċisist u kol, biex jammel ħafna minn daw il- daw reenactments fej dejjem jitfaċċaw mbagħad l-Spiritu Santu. Pero il-punt huwa li fl-axħar lejl, għax inti tmur hemmhekk tixi biljetta tlettim, u l-axħar lejl jagħmlu dan ir-reenactment. Ġo post li fih 10 darbiet daqs ground tal-futbol sewwa, fejn jkun qed jagħmlu mxmara fin-nofs, u jipparteċipaw fih 3,000 ruħ sewwa, li jkunu qed jirrexxaw u jagħmlu l-battalji u mbagħad joħorġu l-peasants. U meta morna lura għand l-Airbnb. L-għada fil-għolba, t-niklu n-somma u s-senjora t-kolbana, t-nina għasma, t-3,000 ruħ maddonna jen minn feġi buħom. Għalli dawk n-nistarraħal ta' għalli xieġvir n-nistarraħal. Għalli dawk jgħu darbtej fil-ġima, speċa u ma għamlu ftejn bejnietom, li uħorġu għamlu il-reenactment għal-turisti. B'konsegwenza li jġri li jitħlu ħafna iktar flus fil-madwar. U dawk il-flus mbagħad jintużaw biex ikollhom edukazzjoni aħjar, ikollhom ġimmiet aħjar, sports aħjar, immara biex tasal għal dak ix-xorta tar-arranġament bejn 3,000 ruħ li daw kull nhar ta' tlieta u kull nhar ta' sibt ħajħorġu, ħajilbs biex ta' is-sens enormi ta' komunità. Siex aħna għadna l-bot minnu ħafna. Però mbagħad meta tara l-istorja ta' ta' revoluzzjoni franċiża u kemm issieltu biex kellhom l-indipendenza u biex inħelsu mill-monarkija, eċetera, eċetera. Biex ta' dawk il-weġat aħna ma ġarrabnihom x'issaġ biex kellna l-indipendenza mhux li kellna nsofru b'xi mod partikolari. U jisu bħal nerġa' ngħid bħal meta jkollok tifel ta' miljonarju ittieħ Porsche ta' 18-il sena, da ma ħadimx għalih dal-Porsche. Jifqaw, għana xma jafxie zuq u tifel ta' 18 mus-suppost għandu Porsche, u tu għax ma jivvalutax. U id naqadik l-istima tijaj, pero, u forsi anka dal-podcast u għaftit xieda ta' da' minħabba l-udjenza li għandu numeruza, speċa għet nixbaw. Ma għafix li inti wahdek, inkazzat. Imma, ħanejlek, jina għun nisimak. Irridu nadu attenti, jentu jien u oħrajn li ma naħsbux li l-buzziqa tagħna hija Malta kollha kemm hi. Naqbel. Illa lix, jien naf ħafna nies li ddejqu, jien naf diversi nies li telqu. Imma mbagħad għandek nies li alla ħares tgħid Malta hija pajjiż tal-Kruax jaqtak bħala traditur. Perswas. U perswasissimu li għawnis li jaħsbu li Malta hija xi pajjiż ta' ġmiel ta' barra minn hawn. Taħseb li għawnis li ġenwinament. Iva. Ġmiel naturali għatem postijiet fej tistaġeb. Għatem xi ħaġa żgħira, iva. Imma l-ispazji urbani tagħna mhumiex żbieħ. Isma' biex immorru għax il-mistoqsija mhux dik kienet. Ma niftakarx kienet. Għalhekk kienet mistoqsija. Mistoqsija kienet fuq il-Malti u minnajja. Le kienet set kien hemm oħra. Le jekk il-Malti x qiegħed taħt tad-dizda distenzjali. Jiena naħseb li il-Malti huwa medet mhux mill-influenzi barranin. Il-lingwa Maltijiet najdu. Il-lingwa Maltijiet najdu. Mux miex medda mill-influzzi barranin. Jina naħseb. Imma dana il-pet hate tiegħi sewa.
jina naħseb illi il-problema i li meta il-liberalizzajna xandir f-92 jek niftakar sew ta' f-daqqa wahda kulħadd sar DJ, f-daqqa wahda kulħadd sar ġurnalist. U jina spiċċajt b'dan il-mikrofnu qoddimi nitkellem qed jisimgħuni tant mijiet jew tant eluf ta' nies u jien ripetutament qed nuża l-lingwa b'mod żbaljat. Ripetutament. Għax ma nafx nuża. Le? U n-nies qed jisimgħuni u da qed jisimgħu DJ jekk qal, il-preżentatur jekk qal. Għandek xi kelma jekk li partikolarment issibha qed juża. Ara ħankun nies jiena m'għadni il-snin ma nisma radio Malti, ġiri mlem ma nafx. Mela digressjoni ma naqbdux. L-aħħar li smajt, kienet donna saret moda lil-DJs Maltin jitkellmu bil-Malti, però jitfaw dak id-daqsxejn spice Ingliż. Diskizofrenija, skuża. Xi għalfejn biex inti tur li inti DJ tajb hemm bżonn titkellem dan il-mod. Le. Hemm nisni ma jafux jitkellmu, spiċċaw bil-mikrofnu quddiemhom. Taf xi ġifieri għandek dan il-ġuvni ta' 18 sena qatt ma saqgħu tajtu Porsche. U kif qatt tinfaqgħu ma ħajt, biex tippretendi. L-istess ġara fil-lingwa tagħna. Mux l-influss barrani u għattet dida aħna li tajna mikrofni l-ma jafx jitkellem. U daqet jisimawx miet tanis u eluf tanis. Li aħna tajna laptop l-ma jafx jikteb bil-Malti u taqra l-gazzetti bil-Malti. Jiena kont nikteb regolarment f-gazzetta bil-Malti. Jiena naħħatiet aħħal. Ħanejdlek storja fuq meta kont nikteb. Malajna kod nikteb din il-kolonna sewa. U darba kelli artiklu li għal xi raġuni oħra ma niftakarx għamel referenza għal kuruna Angliża ta' żmien it-tieni gwerra dinjija. U jiena ktibt min jaf kemm kantaw il-God Save the King. Daġi xi ħadd mill-gazzetta għata li King u Peter Queen. Da ma jafx li fizmin il-gwerra kellom re daw u mux reġina. Għata xili, kiteb God Save the Queen. Ovvjament fil-gazzetta ħarġet li Manuel Mifsud kiteb God Save the Queen meta da qed jikteb fuq l-Ingilterra fit-tieni gwerra dinjija. Din danu. Inti qed tippunta lej nuqqas ta' standards fix-xandir. So. U l-għajt l-istadina tal-podcast, ġifiri din uħdu għabħala xie xorta ta' validazzjoni minna ħadana? Tista, ma tista tuħodha wkoll bħala. Le, xkun zinlek tista tuħodha wkoll bħala J-Town biex in-nigges minn ġewwa. Interessant. Le, ma marridekx tuħodha hekk. Okay. Imma le, niġilu ra s-serita, daku il-teddit fuq il-lingwa, mux l-influss minn barra. Aħna kenna gvern barrani u ma tlifniex il-lingwa. U issa naħseb għax kellu iktar utilità fil-verq, ma ħana lek kif naħseb għajn. Ma il-fatt li kenna gvern barrani u aħna zammejna l-lingwa. Għax dik il-lingwa hija biċċa għadda ta' vera, xi jgħidu qegħdin tliet Ingliż u aħna qegħdin żewġ Malti noħdar li naħxuha fin-negozju. Jindur fuq l-Randon għajdlu sma bro issa l da għajdlu li jommok ma tiflaħx, għalli aħna mor dar naħsbuha rajt tlana. Ma jmader xi jissikta. U hekk biex ta' hemm biex ta' hija parti u aħna li l-lingwa naqra ħa xejja hija parti biex ta' per partikolarment għax inti tkun taħt il-Korona, ma tistax tinnegozja poter tkun naqra makak. U spiex naħseb dik tgħinha. Il-fatt li hawn ħafna xandara li ħaġew di tal-Maltin li tkellmu hekk il-lejla fuq ir-radio tagħna għandna Turtani, però naħseb mhux biss dik Turtani naħseb hemm inawtentiċità straordinarja biex jiena anke kif jaqraw l-aħbarijiet nara vera ta' ngħid. Minkejja li ma jitfgħux dal-aċċent, spiex ta' l-istess
entuzjazmu jajdulek li lejla kieċ kembri rijajt il-ħabs u li destini rebħet il-Eurovision l-istess. Biex l-istess hemm dat ton li ma jvarjawx minnu biex ta' huwa robotiku u ma jitwemminx. Il-fatt li daw in-nies jużaw il-Malti ħażin ma nafx kif jikkontribwixxi għall-fatt li pereżempju tfal tagħna jużaw iktar l-Ingliż. Inti qed tgħid li minħabba lill-Malti tant ġibnieh tal-qamel li maċ għandu m'hemmx fascino li titkellem il-Malti li mhijiex lingwa irriduċejnija għal-lingwa kera. Iva. U għalhekk ma morrux għaliha. Pereżempju ara wkoll. Issa ħanot attent kif se ngħidha diex daqqa waħda ftakart fejn qiegħed bil-qiegħda. Ma ara wkoll. Le. Ara wkoll pereżempju ħafna. Mit-tele series li għanna. Ma foqraw. Ibda mill-plot. Le naqbel dan. Spiċċa fit-tip tal-lingwaġġ, id-diskors li huwa puerili ħafna. Ejn se noqgħod nara nagħmel dawn l-affarijiet. Ma ovvjament hemm min iħobb jarhom għandhom. Mhux hekk hemm valur kummerċjali fihom. Hemm valur kummerċjali fihom, imma issa jekk lina. Lil daw in-nies li jħobbu jaraw daw it-tip ta' programmi sentihom dejjem nirmixk u mhux se nofrilhom alternattiva għall-irmixk, daw in-nies jien se nġelhom jemnu li hemm biss l-irmixk u li l-irmixk mhuwiex il-mixk. Jien ma nafx kif jibqgħu jikkonsmaw ċertu ħwejjeġ. Però aħna qasħana mela huwa diffiċli ħafna. Li tagħmel bħala bniedem li jiena nikteb l-iskript sa teleseri sewa. Ili niżviluppa l-istess skript issa għandna tlet snin. L-istess u għadna mhux lesti, forsi nhar ħames li ġej jekk alla jrid. Episode 1. Suċċess ikbar lil. Imma biex għan naf kemm diffiċli biex tagħmel plot kredibbli konvinċenti li inti tħares liha bħala kittib u taraf li qed hemm l-iżbalji u trid terġa' tarbila fl-aħħar biex qed tasal x'imkien. It-television Malti assolutament m'hemmx ir-riżors biex dak it-tip ta' xogħol tagħmlu. Għax biex ta' meta tikkontra saħħa ġieli morru barra. Biex jinsibu co-producers, eccetera, eccetera. U meta tara hemm element qawwi ta' flus. Ġifieri, darba konna għadin bil-qela fuq palk, jien oħti Carlos u kien hemm il-kumpanija Spanjola u ħara Ingliża. Kumpanija Spanjola għalulna u konna qed nagħtu tok. U l-Ispanjoli qalu aħna kull sija tiswina madwar 1.1 million. Fuck, alright. Abżu l-Ingliżi, vera jisa għal minn dawk iċ-ċajt, kena Malti Ingliżi. U l-Ingliż għal, aħna sija jisu xie 5.2 million, bizna aħna, aħna dissija 25,000. U gdibna. Għax fil-verita kienet xie għanna 15. Sewa, xie għadna 25,000. Apparti li meta raw ir-riżultat 25,000 qalu kif il-Madonna għamiltu dik il-ħaġa b'25,000 u r-risposta kienet b'daxxar abjad kollu li għandi ta' 35 sena. Il-fatt huwa li xogħol tajjeb jieħu l-ħin, il-ħin iġibu biss bil-flus. Issa mbagħad tista' tkun miġnun bħal oħti u bħal Carlos u tgħid fuck it, ħa nagħmel 3 snin naħdem. Biex sa fl-axħar nagħmel xi ħaġa eċċellenti ma sa kemm tasal għaliha u partikolarment f'pajjiż fej l-arti mhux daqshekk preġjata. Imma ħanejdlek, imma il-gwaj hu illi għandek xi ħadd li qiegħed iħares lejn ix-xogħol b'mod professjonali u qed jgħid isma' jiena mhux sentella xogħol jekk mhux se jkun top notch.
u li inti tolli l-standard tijak u tajt njien għaw jirrit nilħaq issa mandiċ 5 miljoni fissija u għallura flok ħanamil sija biex nilħaq dan sejkolli bżon 6 flok sija imma jien dal-standard jirrit nilħaq ġri inti qed tiġri wara il-level u mhux wara l-intella xogħol, le? Naħseb ma fehmek sew imma għax inti meta tsija. Le huma sija ġifieri kull sija li tara fuq l-iskrin tiswihom 5.2 million. Issa huma jistgħu jaslu għalija ħafna iktar malajna għax ovvjament. Issa. Lokalment xi kollok. Se jkollok kumpaniji oħrajn ta' ejja ħammorru. Għax iridu ntellgħu. Lettax l-episodju, le, mela ejja ħammorru. Se jkollok nis li mhux. Niddejja ngħid, għax naf li se nwerġa n-nies, ma l-arti mhix demokratika di waħda mill-problemi l-kbar. Naqblu 100%. U mhux f'dal pajjiż biss ta' ċiri. Aħna għandna din l-idea li kulħadd jista' jkun kittib, li kulħadd jista' jkun attur, li kulħadd huwa pittur, li kulħadd huwa fotografu da kollu għax jiena fuq il-mobile għand il-kamera nagħmellek waħdek. T-fajter ba' effetti istrina sirt fotografu. Nizzilt software, tafas il-buttuni tal-keyboard u fdaqa wahda ħloq sinfonija jien, le? Għanna dil-idea. U dil-idea rawmet ġenerazzjoni tsħaħta nis li jgħidlek isma' jiena rrid insir attur. Jiena rrid insir attur fuq it-television allura. Għax sabiħ tmur is-supermarket ra le u memx it-kissir, memx ix-xarabjat kif qed tgħid inti, memx dik l-idea li jiena rrid nitkisser, rrid ma nitkisser biex nagħmel biċċa xogħol imqar ta' 2 minuti, memx das-sens ta' professjonalità, le? Ġieri l-idea hi li nider, l-idea hi li jiena f'daqqa waħda nsir popolari. Il-vanità meta taqbeż il-limiti waħda sew, mbagħad il-prodott ikun fqiru. U dak il-prodott qed jikkonsmawh mijiet ta' nies, le eluf ta' nies forsi addirittura. U lil dawn in-nies qed tgħidilhom inti danu il-prodott li aħna natuk, danu it-tajjeb, m'hemm xejn barra dan. U inti taħseb li huwa tajjeb. Mala ħalek. Dak huwa il-pajjiż tal-krua anke f'dan l-aspetti ġifieri, le? Li inti tagħmel episodju fuq television jkun episodju ikrah għaliex għandek sound ħażin, għandek dawl ħażin, għandek reċtar ħażin, għandek plot imnellaħ mimli klixejiet. Marja san tisma. Għax naħseb dawl hekk hemm xi affarijiet li wasalna, naħseb l-ikbar problema li nara jiena l-kitba. Il-kitba hija l-ikbar problema manka teknikament ta. Nara xi ħwejjeġ teknikament li ngħid għadu ma ħadniex il-livell ta' wara, però nara li hemm min qiegħed wara l-kamera qiegħed jimpenja ruħu ninduna. U anke ġieli nara ħwejjeġ partikolarment x'ismu, pereżempju, riċentament rajt fuck it man. Riċentament rajt is-Sri Preġawsa Revelanużi. U kellu ħafna nuqqasijiet, però jo mana jiena bdejt nintebaħ il-kittieb x'qiegħed jipprova jagħmel u kien hemm momenti fej laħaq l-aspettattivi tiegħi, però mbagħad kien hemm momenti oħrajn fej kienu pereżempju drammatiċi wispart, pereżempju kien hemm dik ix-xena ta' fej il-pool fej dawn insomma oħt dik il-familja għana tagħmel dal-speech li kienet over the top kien drama. Imma kien hemm ħafna minn daw il-momenti fej tajt stjak ikku ħadu naqa' moment għax kien hemm ħafna evidenza ta' kidba tajba, però nerġa' ngħid ma ħadux biżejjed ħin. Lil, jiema salta l-coffee break. Okay. Tajb għalik, naħdu pawza. Iva. X'in demokratiku. Tlaqna. Bissib lo għahda. Għaw xħali. Lura għar break. Is-Seamless qed jaħdmu lid-dar, daqshekk napprezzah xogħolhom. L-għażla tarħam hija wiesa, il-kwalitajja għolja u r-reqqa li bija jinħadem ix-xogħol impressjonani. Meta qrabu ħbieb jeħtieġu xogħol ta' dan it-tip, jien nibagħthom għand Seamless. Seamless.
l-uram il-pawza qabel ma nkomplu ħanatu il-ktib lil-patrun kull meta jiġi patrun għawka ħanatu ktib il-lum ovvjament peress li ġejt int ħanatu wieħed minn tiegħek u ħanatu ħlaqwa żmien li tawilna l-agenda bookshop l-lum. Importa jek tifferma ħulu waħda l-Samuel fidik. Grazie lil Samuel Darik. Mela, meta ktibt l-aqwa żmien, u ċuwa, mela, it-titlu tal-aqwa żmien, misruq, ovvjament, u naħseb li inti, xinu huwa, il-mikrofon tiegħu. Alright. It-titlu tal-aqwa żmien, ovvjament, huwa misruq min-slogan tal-Partit Laburista. U nħoss li inti din għamilta biex speċa tipponta lej il-vakwita ta' slogans politiċi. Però il-vakwita ta' dan l-slogan partikolari ġejja mill-fatt li dan mhuwiex oġġettivament l-aqwa żmien jew għax inkella fil-kuntest ta' bosta nies li jew qed isofru jew ma imwarba mis-soċjetà jew ma deb min naf li għandhom difkultajiet materjali biex fil-kuntesta da dan l-slogan huwa kważi insult. Ara jina ibbeżżawna ħafna superlattivi sewa li huma għal b'ħafna l-politiċi superlattivi sewa issa fil-każ tagħna kellna l-aqwa żmien, l-aqwa fl-Ewropa, kien hemm tentattiv biex jankan indaħlu l-aqwa fid-dinja. Imma aħna superlattivi hija xi ħaġa Maltija naħseb ħabba ċokon. Pereżempju min għandu litwa l-arblu tal-festa ngħidu aħna. Tiegħi litwa l-arblu, litwal. Ġiri li kollok arblu twin mhux biżejjed ikun litwal. Anke jekk ikun itwal b'żewġ ċentimetri basta litwal. U il-partiti politiċi jagħmlu l-istess. Jiena ma nafx kif tista' tgħid li ngħixu fl-aqwa żmien meta għandna familji jgħixu f'garax. Mela għal xi nies jista' jkun l-aqwa żmien, imma għal nies oħrajn mhuwiex l-aqwa żmien. Il-ħaġa l-oħra hija li ejja ngħidu li u l-aqwa żmien. Meta tagħmel hekk int qed timplika li dal-pajjiż attwalment ma jistax javvanza aktar xogħol l-aqwa żmien, m'hemm xogħol tre l-aqwa. U għalhekk huwa raġuni oħra għaliex is-superlattiv huwa perikolus. Għax jekk dan huwa l-aqwa żmien qed ngħidu il-ħaqna l-milja tagħna, bażikament m'hemmx nagħmlu aktar. Jiġifieri l-aqwa żmien huwa slogan li kidni ħafna għal iktar minn raġuni waħda. L-ewwel li tax mhuwiex veru l-aqwa żmien, illa għaliex għandek nies bdew jgħixu fil-garaxxijiet, għandek emigranti jgħixu f'Malta f'kundizzjonijiet li werċuk, ftit ilu rajt ritratt ta' dar, dwelling place, illi da' litteralment kellu il-kċina u il-xawer maġen pil-bank tal-kċina biex kollox juqot f'dan l-eks garax, sewa. Jekk il-da semmu nejlu isma dan l-aqwa żmien, inti t-teċa u dan huwa l-aqwa żmien, mela l-ar żmien f'seħ għamil da, le? Mela hija gidba li qed ngħixu l-aqwa żmien. Tista' tkun l-aqwa żmien għal xi wħud, però għal ħafna mhux. Barra li hija gidba hija fallaċja kbira tsefelsi illa għaliex jekk dan huwa l-aqwa żmien ifisser li m'hemmx nagħmlu aktar. Nistgħu bażikament inżarma u noqogħdu ċiċċi beqgħi għaliex dan huwa l-aqwa żmien. M'hemmx ċans, m'hemmx lok għal aktar progress kif jista' jkunu. Kemm speċi għalija
daw l-istariet li qed tagħmel għandhom bixra politika. Kemm huwa mela, għax per eżempju meta taqbad l-istorja tal-prinċipa u tar-raġel żgħir hija storja emozzjonali ħafna, għandek il-vulnerabilità tat-tifel li ma jafx kważi. Għalik, meta tkun qed tikteb dawk it-tip ta' stejjer, x'inhu l-iktar importanti għalik li wieħed jissimpatizza ma dawn l-uħut li qed isofru jew li tagħmel statement politiku? It-tnejn huma importanti illa li l-statement politiku jrid jiġbed l-attenzjoni li hemm min għadu qed isofri. U li huwa l-bogħod ħafna mill-aqwa żmien. It-tnejn hux. U fil-kitba tiegħek kemm tiċċentra l-politika? Tiċċentra illa lix meta kont iżar kont konxju ħafna xi jien dejjem kont sensittiv għall-fatt illi xi nies għandhom poter aktar minn ħadd ieħor li ma jistħoqilhomx. U mhux qed nitkellem fuq poter fis-sens illi inti għandek ċerta pożizzjoni, le? Għandik eżempju. Meta kont tifel żgħir, kont qed nitkellmu fuq hekk l-ewwel, le? Niftakar darba ġiet tifla. Ġieli meta nkun naħat tara ħaġa ġieli ninserta għaddejja fi trinejt dina. U diġi tfuj, għad li ġed nitkelmu 1975 ċaħġek. Għad li intom ma mintof u jena onestament ma kelli ġidija. Għattina. Kem kellek żmien? 8 snin, 7 snin jenna. Għad li intom ma mintof, bħax nafsa għabat ngħieġiba, ma kelli ġidija. Għattina, boq. Mela mintix ma mintof. U mort id-dar. U l-lum jettila aħna ma mentof. U għam għadli mux għaffarik. Ma nitkel mux fuqek għadli. Mela għat naħseb ftit. Mela din it-tifla kella ħasset li għanda dritt illi issaqsik int ma min int. U li tik konkludi li la int ma tafx ifisser li mintix ma mintof. Qatt ma mort l-iskola u xħat saqseni int ma Borġ Oliver dak iż-żmien, int ma Borġ Oliver ma nafx, mela mintix ma Borġ Oliver. Mela kien hemm min illi kien iħoss illi għandu dritt leġittimu le illi jitkellem apertament waqt li ħadd ieħor kien jibża jitkellem. Jien din hija ħaġa li qatt ma stajt naċċetta. Ċe, jekk jiena m'għandix problema ngħid li jiena ma mintof, kont inħoss anke ta' tifel żgħir li int m'għandux ikollok problema tgħid li inti mintix ma mintof jew li inti ma Borġ Oliver jew ma nafx ma' min. Le? Issa, fl-ambjent fej twilit u eċtien, kien hemmin kellu l-libertà kollha li jesprimi il-kredu politiku tiegħu, kien hemmin kien jibża jesprimi il-kredu politiku. Jien dik hija xi ħaġa li qatt ma stajt naċċetta. Li inti kellek id-dritt jien naf toħroġ il-bandiera tal-tella l-bandiera tal-partit. Twaħħal ir-ritratt tal-politiku u l-ieħor għax għandu partit differenti minn tiegħek dak id-dritt ma kellux. Ċe kellu ma kieku eżerġi dak kien se jispiċċa ħażin. Le, konna nitilgħu nqattawlu l-bandiera jew nixħdu lu ż-żebgħa mal-bib. Xi ħaġa li kienet tiġri fil-ħajja ta' kuljum di fis-sebgħinijiet. Dik il-ħaġa jien tant baqgħet ġo fija illi dik ir-rabja, x'naħseb rabja kienet fl-aħħar mill-aħħar, illi hemm nies li għandhom
iħossu li għandhom id-dritt jgħidu li jridu u fl-istess waqt għandhom ukoll id-dritt li jraznu lil ħadd ieħor. Jiena naħseb il-mibeda tiegħi lejn iċ-ċensura bdiet proprju dak iż-żmien. Naħseb minn hemm bdiet jien. Il-fatt li persuna tibża titkellem, il-fatt li persuna tibża tgħid x'taħseb. Għaliex għax sempliċiment ma naqbilx miegħek jien. Dikka naħseb illi bdiet hemm u għadni ma fiqx minnha. U taħseb li biż-żmien morna l-aħjar? Iva, jina ma naħsibx li għadna, jina ma naħsibx illi għadna ma naħsibx li għadna namlu l-politika kif konna namlu fis-sebgħinijiet. X'hemm meljora? Meljora il-fatt illi il-fatt illi naħseb illi ara jina twillit u eċt sa meta kelli 20 sena dejjem niftakar il-Partit Laburista fil-Gvern. Mbagħad taqgħa waħda ġew in-Nazzjonalisti. Bħal m'għandek ħafna nies illi ġradlhom bil-maqlub, le kienu jafu dejjem lin-Nazzjonalisti fil-Gvern u mbagħad taqgħa waħda le. Ma ċem dik il-vjolenza li kien hemm dari hux. Ili ma nara bodzeba jixxerret ma bibta dar għax mhux magħna. Ili ma nisma' b'gażini politiċi jsiru ħġieġa, ġifieri dawn kienu dana inkubu tal-passat. Li jina daw l-istern niftakarhom sew, x'inhu huwa parti mill-istorja tiegħi kif konna qed nitkellmu fil-bidu le, dawn huwa parti mill-istorja tiegħi. Rajt gażini jaqbdu, rajt gażini minn li jinżeba, rajt nies jaqtaw idejhom lejn nies oħrajn sempliċiment għax mhux magħhom, rajt nies igaraw ġebel u l-pulizija ma jagħmlu xejn, daw rajtu. U beta rajt daw da tip ta' episodji pjuttost estremi ta' tifelet nasumi? Tifel u adolescenti. Kif kont niprocessom? Kont niprocessom, kont nirrabja illa li x'qatt ma stajt naċċetta li xi ħadd jipprova jagħlaq ħal xi ħadd. U dik imbagħad bqajt inġorra sal-lum il-ġurnata. Ovvjament anka fuq isma' oħrajn ġieli. Għax inti pjuttost voċiferu. Iva. U di tiġi għalfej tażel li tkun voċiferu? Jiena naħseb li nkun voċiferu il għaliex tant iffrustrajt ruħi fit-fuliti u f'żożiti li at one point I flipped du. Full stop, għalek. Għax jiena għadni esperjenza nies li għajdu li isma napoġġa dak li. Għalla jow napoġġa dak li najd ma jena ma jistax najdaw l-affarijiet fil-pubbliku għax niġi ostriċizzat. Il-bir ħabat li messaġġ Mark Lawrence, Zambit, li kien jagħmel xarba. U l-erba fost il-ġimgħa. U għalli isma' li bieraħ kont qed niġbed quddiem Kastilja. Għaddit fajla, waqfitni u għalt li proset kem kien tajjeb il-podcast tijak ta' maġon, kem jieġobni, għalla grazie, għalt li jena kolla ta' nsegwihom il-podcast ta' ġon, imma mux suppostet najdlek għax fuq is-xogħol għalulna li ma nistawx narawhom. Temmina, ġifieri li da hemm xi kwalità ta' mela vera, hemm xi kwalità ta' innaf ftehim jew impożizzjoni. Li il-podcast ta' ġon ma tistax tara jekk titaħdem hawn, issa ma nafx jekk kienx taħdem ma' xi dipartiment tal-gvern, ma nafx jeżax kien ma dik hija l-probabilità. Jiġifieri biża hemm mhijiex it-tedida mhijiex violenza. Hija violenza simbolika u mhux fiżika. Li tista' twassal għal
partikolarment fi momenti prekari bħal ma tnejxu bħalissa bil-COVID, l-ekonomija ma daqshekk b'saħħ ta' daqs kif kienet l-esni, u ġifieri jekk titlef l-Olimpijek għandek konsegwenzi serji, taf tispiċċa toqgħod f'garax. Jiġifieri it-tedida xorta hija waħda iktar minn simbolika naħseb tista' tissarraf f'sofferenza materjali wkoll. Li inti ikollok talaqħal ek hija sofferenza, tniżgħu il-kelma ġusta naħseb jien, hija sofferenza. Fi anfisha. Speċjalment jekk inti se jkollok talaqħal ek u jien bil-maqlub ngħid li rrid. Meta jiena suppost ugwali għalik u inti ugwali għalija. Ġieli kellek xi tip ta' ġieli ġarrabt xi tip ta' ċensura. Jiena kelli ktieb. Kimika kien iċċensurat. Ġieli dana kellu joħorġu pubblikatur. Kont konxju li kien hemm ċerti stejjer skabruzi u allura li l-pubblikatur qedlu ara dawn l-ewwel u mbagħad iddeċidi tippubblika nix jew le. Ma kellhomx problema. Stampaw il-ktieb. Indbatu l-inviti għat-nedija tal-ktib u jufosluħra, dikinar fil-axija li batna għat-nedija tal-ktib nirċibi telefonata xid 9:30 fil-axija. Għalli hold your horses, fil-ma sens. Għalli mux senamluħ, għalli jem problema bil-ktib. Problema bil-ktib, intom taqfu xkindu. Għalli ma xaħat mill board of directors, għallu li ġdi, xaħat mill sirt nafwara li xaħat mill board of directors ta' dil kumpanija. U dal-ktib, literalment, ġviri marġo xejdu lu għaw. It-trex jawħ. Umbad ħareċ. X'kien fil-ktib li daqshekk? Kien hemm storja ta' raġel li kien jabbuża sessualment minn persuni taħt l-età u l-persuni taħt l-età kienu jieħdu gost jiġu abbużati. U kienet grafika ħafna l-istorja, ġifieri hemm deskrizzjoni grafika ħafna tal-azzjoni li qed jissodomizza lil daw it-tfal. Tfal, propjament adolescenti mhux tfal. U li dan il-vitma jekk li tista' jaħlu hekk kienet jieħu gost. Kien iħobbu lil dan il-persuna li kien qiegħed jissodomizza. U apparentament ma rridux jaċċettaw li din tista' tkun il-każ. Flim sena ġraddi? 2005. U kieku ġi publikat, eventualment ġi publikat? Ġi publikat, żgur. Mbagħad ġara ġifieri ħadu publikatur ieħor? Ġifieri dan li ġara mbagħad talbuni inżomm siket u talbuni wkoll nistenna illa li xi ħadd rrid li l-tip jiġi pubblikat, imma għall-isma għallejn nistennew ftit. Jiena ovvjament kif għedlek fil-bidu jiena paċenzjuż. Imma l-istorja ġiet leaked, ġu kelli ġurnalisti ċemplu li d-dar, isma veru l-ktib tiegħek ġi. U jiena speċi kelli gentleman's agreement li mussan nitkellem. Imma mbagħad at one point iddejjaqt nistenna u għedtilhom isma' m'issa ikun nistenna aktar. U mbagħad kont ħadd parir legali x'nista' nagħmel. U mbagħad fl-aħħar irrilaxxawni mill-kuntratt. U l-għada kien hemm il-klab kotba Maltin li ippubblika l-ktieb. Imma kienet esperjenza kera ġifieri li inti. Ma kien hemm biża ta' konsegwenzi legali? Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Minna ħata min il-bizzar. Tal-publikatur? Ma naħx, bħena ħsa fiktar kienet kwistu ta' konservatizmu.
Għaxi 2005 nasib kien għatem il-liġi tal-oċċanità. Le, kiku kien hemm, kiku għal-aħħar klab kodba Maltin, ux. Aha. Li kien hemm mbagħad jidhir li ftit wara kien ħareġ artiklu fuq l-Orizzont u min kitbu kien qal dan huwa ktieb ta' xi ħadd sesswalment frustrat. Kien hemm min qal isma' oħroġlu li bel, qedlu qed intlar ordinate kemm il-darba nkun sesswalment attiv m'hawnx għannejk u speċi. Ma imma il-punt huwa dak, jiġifieri dak il-ktieb miskin għal. Imma fl-aħħar kellu l-ħajja wkoll. Iva kellu l-ħajja u x'ismu għaw, jina però kont labt li l-klab kodba Malti ma nagħmlux kapital minna dil-biċċa tax-xogħol speċi biex inbiegħu. U l-klab huma nismatura ħafna għandu l-użgur li lewsna ngħidu. Il-ktieb iċċensurat issa ħriġna ħana speċi. Għalfej għażilt li ma tagħmilx dik il-ħaġa. Għax hemm opportunità kummerċjali. Viva. Ma nafx xux. Ritt li l-ktieb jinbih għall-merti letterarji tiegħu mhux għal dal-inċident. Ma forsi f'kuntest fejn bżonn na aktar nies jaqraw forsi nġibu għamna hekk għal. Ifimni kimika nqara ħafna ġifieri ma kienx hemm problema f'dak is-sens. Kapitalista. L-unika ħaġa li kien sar li naħseb kienet l-ewwel darba li saret hawn Malta. Li fuq il-qoxra kien hemm sticker li tgħid speċi dan huwa ktieb għal Arrejja Maturi. Fuq l-album sal-hip hop kienet tkun li aħna dik il-parental advisory. Anzi jekk ma jkollux parental advisory ma konniex nixtruh. L-ewwel qatt li taħseb ħafna fuq Malta. X'inhu l-kontemplazzjonijiet li tagħmel fuq Malta? Il-krua tagħha. Il-mod kif bqajna tant marbutin mal-partit li nikkitni ħafna biex inkun onest. Il-mod kif il-politiċi jisfruttaw lill-pubbliku, speċjalment il-pubbliku tagħhom ironikament, ġiri dawna. Jekk hemm xi ħadd li fl-opinjoni tiegħi qed jisfruttaw il-pubbliku tagħhom aktar milli. Il-fatt li l-qasma għadha hemm, okej, m'hemmx il-vjolenza fiżika ta' snin 70 u 80, imma l-qasma għadha hemm, jiġifieri tistax tinnega di. Ħaġa oħra li ddejjaqni. Jina nifhem li persuna, anzi jalla jkun hekk, li persuna tibdel il-twemmin politiku tagħha, għax jina ngħid isma' dal-partit ma baqax jappella għall-prinċipji tiegħi, liħor donnu qiegħed jersaq lej il-prinċipji tiegħi, allura se nagħti l-vot il dak. Imma kellna numru ta' persuni illi filli militanti għal-alla li ħalaqhom man-nazzjonalisti, per eżempju. U l-għada f'daqqa waħda sarulek militanti man-naħal oħra. Daw kien nies imbagħad ma nistax naħodhom bis-serjetà. Għax l-inċentif li jbidlu mhijiex l-ideoloġija jew il-valuri jew il-prinċipji, imma hija li tidher. Li u fil-fatt Jutta Haim il-wħed mir-romanzi tiegħi hemm dal-persuna, hemm persuna li bażikament tuża lill-partit biex tidher, le? Imma li filli għax tafxi għandek dak il-grupp ta' nies. Għax ovvjament għandek gruppi differenti ta' nies, għandek dawk id-diehards le ngħidu l magħna. Mbagħad għandek dawk in-nies li kienu militanti redaw kemm felħu fi żmien, meta raw li l-affarijiet se jibdew jikrollaw, qasmu x-xmara marru fuq in-naħa l-oħra. Dawk in-nies li nħoss li m'għandix fiduċja wisq fihom, taf x'irrid ngħid, hemm dawk in-nies li taw vot lill-partit.
l-elezzjoni ta' wara ta' wħel, l-ieħor ma' mhux ħafna trombi għax issa jiena tlaqt minn daw issa qiegħed magħhom għax rajt id-dawl le dawk huma xeneġġati jew. Le partikolarment meta tifhem li ir-raġuni għalfejn jagħmluha għajr il-vanità li tidher mal-partit hemm ukoll. Il-gwadan. Il-gwadan, maċċessa r-rizorsi kbir. Ġifieri, in-nuqqas ta' fiduċa hija preċiżament naħseb dak li jħossu nies li huma aktar sobri meta jaraw din is-sitwazzjoni naħseb jħossu li biex xi ħadd ma jieħu gost jgħix f'soċjetà ma nies li ma jistax jafda. Il-partita għandu poter kbir fuq il-ħajja tagħna l-Maltin. Forsi seraq il-poter li qabel kellha l-Knisja ma nafx. Jek naħseb. Li partat nad-dutrina boħra. Fatti ngħid għali li aħna part pajjiż tad-dutrina li noħgost li n-nies jgħidulna x'naħsbu. Minn flok kif naħsbu. Iva, assolutament. Inti għandek, għandek żewġ partiti, għaj neħdu lilhom. Li daw għandhom. Gazzetta kulħedd ta' kuljum. Gazzetta tal-weekend. Radio għaddej minn sbiħalla sal-lejl. Stazzjon ta' Maria Santis, ma tini ftit, spazju għallik. Le, ridu jokkupaw kollox daw. Barra l-fatt. Illina xbajt nidħol fuq YouTube biex nara song u jidħol l-reklam. Għadu sal-lum il-reklam dwar il-budget il-qaddi sin da ilu xieġarej li ġi prezentat. Emżon nibqa nara daw un-bad. Ovvijament, kxint issa minn jaf sejkuna għax li s-għalli l-elezzjoni. L-invazzjoni fil-ħajja privata jibatu l-ek il-messagġi dawn. Eċemplu l-ek. Isma għandek bżon xaħġanti? Mena ħanej l-ek għax titilu u tellajt post fuq għadi. Iċempilli mar. Naħseb li kienet mara. Iċempilli. U għalt li inti mifsud t-liva. Allora, number unknown għaw xinu, ġri mandekx numru. Le? Ta' min ċempillek? Ta' min ċempillek, ovvja. Private number, jox nissejja. Għallek il-Ministru Farrugia għandek bżon xi ħaġa. Jgħad bastellej, dad il-mistoqsija. Il-Ministru Farrugia li miġi? Ma nafx, fejn nafx, għallek il-Ministru Farrugia. Għallek il-Ministru Farrugia għandek bżon xi ħaġa. Għattila, xieċifiri jena, signora, għattli, biex kulħadd ikollu bżon xi ħaġa, għattli, inti x'għandek bżon. Għattila, kriħet, t-tela, man t-bżon xej, t-tela, all right, bum, għatat li. Għaxi ġifiri, iċempilli xaħat, issa. Jina xekull dan nejt, mux aħjer nemmen li dikin eċċi ċajta, ta' xeħat, rrit jitmella ħbija. Pero mbaddejt nindun li ħafna li bdejdu, Ivanka jien, Ivanka jien. Għaxi ġifiri, iċempilli xaħat, fisem ministru. U jisaqsik għandek x'bżon xaħġa. Ikun hemm dawk in-nies li jgħidu lek imma ejja nkunu ftit pożittivi. Forsi ġenwinament għandek il-Ministri li verament iridu jgħinu lin-nies u jsaqsuhom m'għandhomx bżonn xi ħaġa. Min għandi nistenna li jkolli bżonn xi ħaġa, ħanibdew minn hemm. X'kien jismu dak jiktibux fl-aqwa żmien għalfejn għandu bżonn ikolli bżonn xi ħaġa fl-aqwa żmien. Ma x'in jidi l-ħaġa? Jiena il-maratija miex Maltija, għedti l-isma għad xaħat inti f'pajjiżek ċempillek u għallek isma il-ministru tali, saqsi għandek bżon xaħat, bħajt ħares lejja dil-marat biex xinti tajt. Tellax ekkadu kif kelli. Dal-faqar parrokjali jom. Iva, imma kem sendumu bieħ dan? Din il-li għal-mistoqsija, kem sendumu bieħ? Kem sendumu? Nippretendu il-pjaċiri, le? Kem sendumu bl-offerti? Jekk inti tittejn lil-konstituenti tijak, aħdem.
mux iċċempel fuq bażi individu, jenna sepp il-policies tijak għandhom jkunu utli bizzejiet biex inti ma jkollok xalfej tamela dik il-telefonata. Dik waħda, manka jek jkollok bżon tamela, dan mhuwiex il-mod kif isir. Għallek il-ministru għandek bżon xi ħaġa, mhux kulħadd għandu bżon xi ħaġa, mister. Mista' katlu jinna fi ġisġi. Jeżgur ħadd ma xumba tsejjer ċajta, eżatt, għalbilex mettili x'għandi bżon. Toaster. Issa biħsibni, jekk nirċievi oħra, nivvinta xi ħaġa, nara x'ħan nivvinta dak il-ħin, ħalli nara x'ħad tkun ir-reazzjoni. Tara kemm tista' ġebbida. Żomna ġurnata, eh? Iva, mela. U fil-kontemplazzjonijiet tiegħek fuq Malta. Hemm minnhom li huma pożittivi? Le. Le. Le, fusto, xej. Però huwa pajjiż li nitħassru jiġifieri. U minix tajt pajis li nħobbu, pajis li nitħassru, u pajizi. Ġifiri, u ironikament, jina naħseb li fil-qasam tijaj, tajtu ħafna li l-dal pajis. Ġifiri, u ma nafx min u għallu ma raġuni, jina seba snini lu tawni l-onorofiċenza tal-Repubblika, ġifiri xaħat il-rikonoxa. U jina inħoss li għandi nirrikonoxxi ir-rikonoxxenza, ġifieri pereżempju jina dejjem għadt li meta r-Repubblika tatni l-onorifiċenza għalija dak jfisser responsabilta li jina inkompli naħdem għal ġieħ ta' din r-Repubblika. Issa meta jien nikritika l-dal-pajis kif qed nagħmel bħalissa, onestament qed nitkellem, ċe kont onestu l-intervista kollha, nagħmel hekk għax verament irrid dal-pajis aħjar. Aħjar għalija l-ewwel qabel kollox, aħjar għalik, aħjar għal dan nies li hawn madwarna, aħjar għal kulħadd. Ġieri kieku jiena niġi naqgħu nqum minn dal-pajis, mhux noqgħod nikteb xejn. Le, mhux noqgħod nitfa' post xejn. U għad-dirittura qabli naqbad naqbad il-bagalju nitlaqlem. Le, jiena meta iddeċidejt li nibqa' Malta, kelli ċans mhux wieħed li nitlaq. U meta kont żagħżugħ kelli dil-ħolma meta ma stajniex nidilqu, kelli dil-ħolma li nitlaq bħalma telqu ħuti pereżempju. U dejjem iddeċidejt li nibqa' għax qed forsi nista' nagħmel xi ħaġa. Le? Jiġifieri il-fatt li jiena daqstant negattiv fuq pajjiżi mhix kwistjoni ta' tradiment bħalma ħafna għax ma jisimgħux il-qampina li jħobbu jisimgħu mel inti traditur, mel inti qed titradixxi lill-pajjiż. Le, xejn minn dak diskors ta' traditur Marja Santa minn huwa diskors tal-faxxisti. Dawk kienu jitkellmu fuq li inti titradixxi it-tradiment tal-pajjiż, il-faxxisti kienu jgħiduh dak diskors. Meta jien qed ngħid illi dal-pajjiż huwa pajjiż tal-ikraħ, għax irridu sabiħ. Meta jiena nikkritika l-fatt illi huma iċ-ċwieċ illi qegħdin f'pożizzjonijiet ta' influenza, qed nikkritika mhux daqstant lilhom imma daqstant il-fatt illi perswas li hemm nies li għandhom il-kapaċità li dan il-pajjiż jagħmluh kif għandu jkun. U jien għalfej għandi. Issa waqt il-break konet nitkellmu fuq l-Iżlanda u nek, jiena l-fej għandi nħares lej il-pajjiżi l-oħrajn u nistaġeb u mbagħad għalhawn naċċetta kollox. Ġieri jiena waħda mill-affarijiet illi verament intrigani ninnota li ħafna nies għax illum kulħadd isifer bil-low costs, eċetera, kulħadd isifer u perswas li kulħadd għandu għajneh fiċċu anke jekk ħafna nies isifrulek. U jmorru jixtru l-affett li ssibhom anka fis-supermarket tagħna llum il-ġurnata, imma dak trajtu minn barra, alright, ħalliha. Ma kulħadd jaf, kulħadd għandu għajnek fiċċu. Għalfejn meta tmur barra inti, timmeravilja ruħek bli tara u ma tippretendix li pajjiżek ikun hekk. Għalfejn tgħid ara hawnx għandhom, għalfejn għandi ngħid ara hawnx għandhom meta dan huwa pajjiż li politikament jinsab fl-istess għada li ninsab fija jien, għalfej għawek kumbat naċċetta kollox.
Xaħna għanna din it-tendenza, ħafna minna għanna din it-tendenza. Illi barra għax barra, u għaw, għaw, jott kollox u speċi. Ma rizolvejta di, għalfej? Għalfej naċċettaw? Iva, njim naħseb illi naċċettawa għax ekk għallimna namlu il-partit. Għax il-partit huwa tajjeb. Il-partit ma jistax ikun ħażin. Mela, jekk hemm il-partit tiegħi fil-gvern, anka jekk nara l-krua ngħid dan huwa tajjeb. Hekk qal il-partit melekku. Imma għalfej bħala ġens ma nirrebellaw x'għal dil-gidba. L-ewwel netta aħna m'għandniex tradizzjoni rivoluzzjonarja. Xejn qatt saret rivoluzzjoni f'Malta. Mux il-kas, ġdekja u għamit. Anka s-7 ġunju, ġviri jem ħafna. Le, aħna m'għandniex. Kienem ħafna interessi. U eżagġeratna u kol bħala mitikol. Interessi partikolari li bizmin. Tajnihom interpretazzjonijiet li ma kienux kongruenti ma dak li ġara verament. Le? Ma dina ma tiġiġ għaw biss, taġifieri. Naturalment. L-istorja hija rakkont wara kollox, ta' min jikdbu. Ma nsejx kont se ngħid. Le, li m'għandniex il-kultura ta' rivoluzzjoni. M'għandniex kultura ta' m'għandniex storja ta' rivoluzzjonijiet aħna. Anzi, pjuttost għandna storja ta' pajjiż doċli ħafna li bażikament joqgħod. Full stop. Ġew il-kavalliri qatt nilhom. Ġew l-Ingliżi qatt nilhom. Anzi kważi rednihom, jidher li fi żmien il-kavalliri xtaqna li jkun hawn xi ħadd li jkun jista' jamministra u li kien tfixxa ta' kultura ogħla minn tagħna. Allura ma tistax tippretendi. Ġisġu dejjem il-barrani dejjem kien aqwa, allura jesa bat mur barra u tippretendi. Mhux il-barrani immanka l-awtorità, ġuri anka jekk jinsen ħares lejn il-partit bħala l-awtorità, jinsen oqgħod għal dak li jgħid il-partit. Imma biex forsi dejjem isma' dak li attenti dwar il-fatt li pereżempju tmur l-Italja jew l-Ingilterra u tistaġeb u mbagħad tiġi Malta u taċċetta. Jista' jkun b'xi mod tinbet mill-fatt li storikament l-Ingliżi meta kienu Malta kienu aqwa minna, kellhom. Konna kolonja. Allura biex ta' il-barrani kulturalment dejjem iktar avvanzat minna, allura meta mmur barra naturalment. Iva, u ikkalpestaw l-istorja tagħna dawn. Ok? Jiġri dak huwa il-proċess tal-kolonizzazzjoni li jiena l-istorja tiegħek nikkonvinċik illi mhijiex importanti, imma l-istorja tiegħi hi. Ġiri niftakar biżemm meta kont l-iskola jien, konna nitalmu fuq l-irġejjen u rrid l-Ingliżi. Ma konniex nitalmu l-istorja tagħna. Jew konna nitalmu ta' malajr u b'ħafna ineżattezzi u x'naf jien. Imma frott il-perjodu meta ħna konna kolonja, naħseb li wkoll m'għandniex gburija b'dak li huwa tagħna. Antik eżempju. Jiena noqgħod ħaż-żebbuġ sewwa. Kuljum praċett ngħaddi minn ħdej il-bib derwan. Li hija binja antika, storika. Għalkemm m'inhiex żebbuġi ma nistħajja li ħafna żebbuġna li hom hija il-pride tar-raħal. Jiġi id-dipartiment ma nafx limu li huwa responsabbli mit-toro u x'nafin. U jwaħħallek madal qaddis imbib bollards oranġo. Hawn fejn il-krua. Timmaġina li kollok monument nazzjonali pajjiż ieħor jagħmellek il-bollards oranġo biex il-karozzi jgħaddu minn hawn flok minn hawn. Għas-sens ta' estetika, laqas sens ta' rispett lejn l-istorja ta' dan l-imbirek bib. M'hemmx.
Issa l-lum il-ġurnata aħna qegħdin insifru, ġifri qed naraw illi jekk jiena mmur Ruma mhux se nara dil-pasta żgħata, jekk jiena mmur Trafalgar Square mhux se nara dil-pasta żgħata, imma hawnhekk naraw qasbis nagħtik każ biex jiena tant naċċetta. Allora f'dak l-avvent tal-Malti li issa tisifer, u kieku nżewweġ madak ukoll l-avvent tal-internet li jurik li hemm modijiet oħra ta' kif taħseb. Ma tħoss li hemm potenzjal biex Malta tiggradwa għal xi xorta oħra ta' eżistenza ta'. Jiena kelli dik it-tama anke qed issa sejtilu fl-Unjoni Ewropea. Et speċi bla marridu ma ġara xekku. L-ewwel qatt mhux se ngħid li nħobba l-Malta. Inti l-Malta ma tħobbix. Jiena preżentament li l-Malta nitħassara, l-emozzjoni li għandi lej Malta hija ħassra. U kif inhi l-klixe il-ħassra miex imħabba. Issa, jekk forsi xi darba ma nibqax nitħassarax, ma nħoss il-bżonn li għandi nitħassara aktar u l-ħassra tinbidel f'imħabba jalla jsir hekk. Imma għalissa inħoss ħafna ħassra leha. Biex li għandek ix-xewqa. Mhux żgur li għandi x-xewqa ta' pajjiżi hux. Ġieli kont ħobba? Kont naħseb li nħobba. X'in differenza? Le għax imbagħad indunajt illi jiena dejjem kelli element kbir ta' rabja lej dan il-pajjiż illi aċċetta li jiġi ddominat b'dan il-mod minn politiċi. Il-ħasra illi dal-pajjiż ġi użurpat minn mhux ġi użurpat l-hemm ġi kelma li dal-pajjiż ġi misruq minn grupp ta' nies. Sakemm kieku daw serquh u mexxewh tajjeb, ngħid għall-inqas. U meta kellek din imħabba kif kienet timmanifesta ruħha? Kienet timmanifesta ruħha pereżempju illi kont inħossni kburi li nitkellem bil-Malti. Illi kont inħossni kburi bil-kisbiet ta' Malta. Dak kien li mħabba, ma mbagħad. Jena rabjat probabli daqsek. Ma per eżempju, mbagħad ġieli kun hemm momenti anka fl-istorja reġenti, per eżempju Malta tilab loba ballun kontra xi tim li suppost titlef miegħu, għax ovvjament huma iktar b'saħħithom minnha, u Malta terbaħ. Niċċelebra, ġifieri. Iżgur, mbagħad żewġ logħbiet wara taqla sitta. Mhux hekk, mhu hija. Għax dik hija r-realtà. Sa minn meta li EMS ġiet stabbilita, lan kien wieħed li l-enerġija fid-dar tiegħek tiġi ġestita bl-akbar effiċjenza possibbli permezz ta' pannelli solari, solar water heaters u firxa ta' prodotti oħrajn li jistgħu jifrankawlek sal-1200 euro fis-sena. EMS, energy from out of this world. Ija, ma għalda, li għattajtu li għaldak il-moment. Ija, dak il-moment. Inħossni, mux ma nafx kux inħossni kburi, u ma nafx għal-fej inħossa dil-affari, għax fil-sens mux jindaħaltu fil-xibka dal-ballun. Iva, imma aħna, meta nħarsu lejn it-tim Malti, it-tim ma jibqax ħdax il-raġel jilab bil-ballun, jisir il-nazzjon. Simbolikament, kun il-rappresentant. Għalek, it-tim Malti bħat-timijiet l-oħrajn jinżel fil-ground u jindaq l-innu nazzjonali, ma jindaqx jinnaf xi We Are the Champions, jinnaf jindaq l-innu nazzjonali, ġifri dak il-ħdax il-raġel dak il-ħin huma n-nazzjon. Jiena naħseb li huwa mod innoku ta' kif nagħmlu gwerra. Naħseb hemm dak l-element ta' parti mill- Jien naħseb parti mill-faxxinu ta' xi ħadd li jmur jagħmel il-gwerra ta' daw iż-żgħażagħ li jmorru jridu jġildu għall-patrija biex ta' tinbet mix-xewqa li juru li huma parti minn grupp ta' nies li huma aktar b'saħħithom mill-grupp tan-naħa l-oħra. U b'konsegwenza speċi nagħmlu l-vjolenza fuq xurġin. Il-logħba tal-tal
ta' kollox, jifiri l-Olympics kollox, hija spiex ta' rappresentazzjoni ta' din ix-xewqa mingħajr it-tixrid tad-demm. Ma nafx ta' biex. Hija kompetizzjoni hija 90 minuta kien nitkellmu fuq futbol fejn jiena u inti ħaniġġieldu simbolikament. Skużan. Mela, ħana bada fuq xaġa naqra aktar forsi astratta li hija xaġa li qed nassumi tikkontempla. Hija l-qawwa tal-kelma. Sewa. Bla dubju il-fatt li aħna bħala speċi, bħala razza umana għandna fakultajiet tal-lingwa daqshekk sofistikati, tina setat fuq l-annimali apparti affarijiet oħra, però l-lingwa naħseb tgħinna norganizzaw ruħna b'ċertu mod kun hemm noħolqu ġerarkiji u noħolqu strutturi legali, politiċi, eċetera. Kemm taħseb però ma nikkontemplawix biżejjed jew nissottovalutawha il-qawwa tal-kelma? Illa li xi hija xi ħaġa li aħna nużaw il-ħin kollu. Allora naħseb li għandna t-tendenza għandna t-tendenza li noħduha for granted, le? Ma nirrealizzawx il-poter li jista' jkollha kelma waħda biss. Imma malli l-attenzjoni tinġibed lejn dik il-kelma mbagħad, allora id-dimensjoni ta' dik il-kelma tikber ħafna. Per eżempju, kif tixtieq inti? Sewa. Ta' bil-ħaq qed naqser ringrazzjanihom. Daw l-Olympus tagħna daw l-arms għax qabel kien ikollu dal-mikrofono, jien ikollu sejrek. Sewa. Kont inqabad x'ismu u solvew ilna. Il-qawwa tal-kelma jiġifieri meta tinġibet l-attenzjoni lejn dik il-kelma mbagħad hemmhekk. Per eżempju, għandek eżempju, meta ikollok, hu per eżempju slogan, le? Għalfejn, slogan huwa numru ta' kelmiet. Meħu din separatament dal-kelmiet qabli ma jagħmlux effett. Imqegħdin b'ċerta struttura, allura mbagħad se jiġbdu l-attenzjoni u hemmhekk toħroġ il-qawwa tal-kelma. Jew inkella meta il-lingwa aħna ngħidu tiġi defamiljarizzata, ġifieri tintuża b'mod li mhux soltu tintuża. Ġifieri ejn immaġinaw kieku kelli l-kapaċità li m'għandix illi dik-diskursa ta' kollha li lna nagħmlu jien, intu jien, immaġina kieku jien kull tweġiba li tajtni tajtilek bir-rima pereżempju. Ovvjament se niġbet l-attenzjoni lejn il-kelma u l-kelma se tieħu poter kbir ħafna f'dak il-każ għax qed niddefamiljarizza x'għandna ma nitkellmux bir-rima, le? Jien naħseb li u ġa għamilt ġa tkellem dwar inti l-fatt li aħna Maltin għandna problema li ma naqrawx, eċetera, eċetera. Fil-fatt, ħansasik xaġora. Il-ċensura. Sawa. Għalik il-linja ta' ċensura fejn għandha tibda? Għani li għal-fejt nitbissem, illa liex. Jina dejjem emmint illi il-diskors dwar iċ-ċensura huwa diskors kumpless u komplikat ħafna. L-ewwel meta bdejna nitkellmu fuq l-ewwel esperjenzi politiċi tiegħi meta dik it-tifla saqsitni. Għetlek kont nirrabja meta ntbaħt li hemm min iħoss li għandu s-seta li jitkellem u ħadd ieħor le. U għetlek naħseb li minn dakinhar l-hawn jiena sirt tant allerġiku għal kwalunkwe tip ta' ċensura.
huwa diskors kumpless u komplikat illa lix irridu nibdew minnaw. Jina naħseb, u ma naħsibx li se ngħid ċaġa ta' barra minnaw ta', illi aktar milli l-bniedem għandu id-dritt tal-espressjoni, naħseb illi l-bniedem jesprimi ruħu għaliex hija ħtieġa naturali tiegħu. Per eżempju, ikollok tifel, ġib eżempju, ikollok tifel, qiegħed ma' ommu missieru ġo restaurant u jidħol per eżempju raġel twil ħafna li jiġbed l-attenzjoni dan it-tifel. U dan it-tifel l-ewwel ma jagħmel u jippont ora dak kemm hu twil, le jrid iħoss il-bżonn li jesprimi dan il-faxxinu jekk trid dan ir-raġel twil ħafna. U x'aktarx missieru jew ommu jgħid ngħidu niċċensurawh. Jiena mhux il-fatt li jommu missieru iċċensurawh jintrigani, ma li dak it-tifel ħass il-ħtieġa li jikkommenta. Qabel beda, qabel tfaċċa l-mobile phone, il-banki, l-uċuħ tal-banki tal-iskola, mill-primarja sal-università, kienu jkunu tilja taħżis, ux vera. I love Mary. Pal dak li għallu jinn importali. I love Mary. Mary ħad aqraw ta' illu għeja mora nardu l-lungi. Jew, this lesson is boring. Ma jgħix li l-lecturer jew l-teacher, ma jiktibba. Disajn fil-mija int taf li dak il-messaċ jew mux se jaqraħ ħadd. Jew min se jaqraħ mux se jagħti kasu. Allura għalfej ktibtu? Ktibtu għax inti bħala bniedem għandek din il-ħtieġa li tesprimi ruħek. Kif tfaċċa l-mobile il-bankiet tal-iskola saru notfa? Għaliex għax kulħadd jafa su jgħamil. Ma anka di, per eżempju, jina kont nipressjona ruħi, meta kien għadu jinduża l-SMS. U Malta, ma nafx kemm il-miljun SMS kien jindbat kuljum, kienet ħarġet statistika. Ħafna mill-SMS kienu messaġġi stupidi, ċe, mhux bżonn juzi. Tagħmel sens illi jiena miftiem miegħek biex wara l-lecture tad-disa niltaqa' miegħek. U fit 8:05 nibgħatlek messaġġ nara 20 minut oħra. Kif inti John? M'għandix sens di? Imma għandi l-ħtieġa illi le mela. Il-kwistjoni tal-espressjoni titlaq minn hawn. Mhix kwistjoni ta' dritt daqskemm hija kwistjoni ta' ħtieġa li l-bniedem jesprimi ruħu. It-tifel li jipponta lejn ir-raġel twil ħafna, it-taħżiż fuq il-mejda jew fuq il-ħitan jew fejn jiġi l-SMS, l-emails, il-kummenti, le. Per eżempju, ikollok fuq Facebook jinnaf qiegħda ssir protesta u qegħdin jistrimjawha, le? Ikun hemm xi ħadd watching. Ħadi tal-watching ma fimtiex. Imma daku għax jien għandi dil ħtieġa li ngħid xi ħaġa. Anke jekk tkun ċuċata, watching. I'm watching you. Jekk tgħid proset kemm intom tajbin, dik ħaġa oħra. Ma watching. Qed naraw li hemm ismek hemm għalfej. Le? Iġifieri id-diskors fuq ċensura irid jibda appuntu minn hawn li narfu illi l-bniedem għandu ħtieġa personali umana li jesprimi ruħu minn hemm irridu nitilqu. U għalhekk huwa suġġett kumpless u komplikat. Issa, is-sens ommok jien. Le, importanti li l-speċi tefrex il-punt kollu għal-meta. X'taħseb li huma, għax da punt li għat ma tħaddit ħafna jena fuq iċ-ċensura u għat ma tkellimt maħat li ħada minn din il-perspettiva ta' ħtieġa tal-espressjoni li interessanti ħafna. X'taħseb li l-konsegwenza ta' xi ħadd allura li autoċensura? Fuq l-individu stess, jemdew fuq l-individu stess.
wieħed jawtoċensura il-għalix jew ġim dorri li għandu jagħmelek, jew għax inkella qiegħed jieħu konsiderazzjonijiet li ma jaqbillux jitkellem. Allura jiskotu. Mhux qed ngħidlek għalfejn jagħmilha, għax l-istrateġija hija sa ċertu punt ovvja, speċi hija strateġija biex jiena nintogħob ma jinnaf ma' min jimpjegani jew mal-partit. Però il-konsegwenza fuq il-bniedem innifsu, il-fatt li għandu dil-ħtieġa li hija evidenti anke fit-tfal, li hija evidenti anke fl-adolescenti huma u jpoġġu fuq il-bank tal-iskola jridu jikbu jesprimulu. X'taħseb il-fatt li inti qed toppressa din il-ħtieġa? X'taħseb li tikkawża fil-bniedem? Jekk tridni nkun Freudjan, ngħidlek ħadd ikkawża ansjetà li mbagħad se toħroġ b'xi mod ieħor, jien naf f'qasam ieħor ta' ħajtek. Jista' jkun hekk. Istuna diven interessanti, għax ovvjament, pereżempju, hemm ħafna nies li jkunu partiġani b'mod vera aggressiv li huma fil-verità. Fil-qafas tagħha hemm autoċensura, għax huma jkunu jafu li l-partit tagħhom mhuwiex qed jagħmel sew, imma jillimitaw ruhom u ma jgħidwix ma jagħmluwiex dik il-kritika għax jaf ikun hemm konsegwenza fuq ir-relazzjoni tagħhom mal-partit. U jaf dik l-istmerrija jew dik ir-rabja li jkollhom forsi anke lejhom infushom, u mbagħad joħorġuha fuq min qed jipprotesta jew fuq min qed jitkellem b'mod liberu kif qed nagħmlu għaw lejla, forsi dak li aħna nirrappreżentaw għalihom huwa dak li biex aħna qisna fil-plotting ngħidu l-doppelganger. Imma ħanilek kien hemm dal-filosfu, ma rridx naqmel xi name dropping jew hekk, ma kien hemm dal-filosfu Michel Foucault. Bet għamil name dropping għahna għu għek nħandu għost għax u għet jistajmuri reġena. Naturalment, jalla. Michel Foucault kien ħareġ b'teorija verament interessanti. Il-liġ aħna mill-ewel naħsbu sewa li il-poter, il-knisja, l-istat, ommok u missirek, jinnaf il-poter. Xogħlu li jrażżan l-espressjoni ta' dak li jkun. Sewa, semmek qegħdin nifmu. Issa Foucault kien ħareġ b'din idea ġenjali fl-opinjoni tiegħi li attwalment il-poter mhux tiskot iridek imma tpaċpaċ iridek. Għax meta inti qed tpaċpaċ, sewa, se jkun jaf int, min int, xint, etc. U iktar ma titkellem, iktar jien se nkun kapaċi neżerċita poter fuqek. U din rajta jien, meta bdejna nilliberalizzaw il-radios, l-ewwel bdejna bil-radios, sewa mbagħad imxejna t-television. Bdew dal-famużi chat shows ta' nofs tal-lejl. U il-phone-ins f'nofs tal-lejl. Jiġri jinnaffissija ta' filgħodu program live u n-nies iċemplu. U bdejt ninnota li fissija ta' filgħodu daw in-nies, b'sempju nċempelin. U l-prezentatur nejdlu xina sman ta' xej problema ta' intima, l-endi problema fis-sess, eccetera, eccetera. U daj jgħamil komment. Ma' li tkellimt jien, int tħajjar tagħmel bħali u ċempilt. Imbagħad dak għamel bħalek u dak għamel bħalek u dak għamel bħalek. U f'daqqa waħda spiċċajna kors sħiħ ta' nies nitkellmu fuq l-affett l-aktar intimi ta' ħajjitna.
għalhekk qed lek huwa kumpless id-diskors għaliex hemm ieħor hemm ħsieb ieħor imwaħħal ma' dan il-kwistjoni tal-privatezza. Illum il-ġurnata aħna lesti inkunu inqas privati minn qabel. Le? Iġifieri jiena intella ritratt fuq Facebook jew fuq Instagram jew ma nafx fej u nikteb pereżempju l-istra kemm ħadd gost għax kont Pariġi, minna? Jew il-listra x'qata ħadd żdiet bi 3 kilos minn xahar iħollaw, le? Jew insomma, u x'inhu? Daw l-affett li jistu jkunu triviali imma huma tiegħek. U int ma x'għandek problema tgħidhom, tgħidhom. Issa, mistoqsijiet iġi hawn, għaliex dal-kumment 15-20 sena ilu għaskont noħlom li ngħidu u llum m'għandi ebda problema ngħidu. X'kien il-proċess li bidilni minn xi ħadd li hemm affett li huma tiegħi. Għal hemm affett li huma tiegħi ma jiena ngħidhom. Jiena naħseb kif ġibdilna l-attenzjoni fuqo li għandek sorsi differenti ta' poter li qed jinċitawni biex nitkellem. U għalura f'dan il-każ il-poter mhux tal-li qed jgħidli qalaq ħal hekk, anzi bil-maqlub qed jgħidli paċ kemm tiflaħ. Hu Facebook pereżempju, le kulħadd stra għaddej, le. Issa allura dan ukoll huwa parti mid-diskors tal-espressjoni il-għaliex. Għaliex, bil-forsi dun saqsu, għaliex inti tħoss il-bżonn li tgħid ċerti affarijiet mhux lil ta' ma' ġembek, lil oħtok, lil ibnek, imma lil kulħadd. Lil kulħadd. Kif imxejna lejn dan il-punt? U jien naħseb appuntu li hemm sorsi ta' poter, power zones illi jinċitawk biex titkellem. Ma. Meta mbagħad qabbel il-xewqa tagħna li inċemplu r-radju f'nofs tal-lejl u ngħidulhom nitħattu ma' Malta kollha jew insomma ma' segwaċ tal-programm dwar ħwejjeġ intimi tagħna u dak it-tifel ta' 4 snin. Speċjalija nara relazzjoni naturali. Biex probabli dak it-tifel li kieku ħadd ma qallu aqtaħa fuq dak ir-raġel twil kien ħajajlek isma' mami jien għamilt li d-duda. Imma ovvjament da ma għaliex għax jaf isma' affarijiet li ngħidu u hemm affarijiet li ma jingħadux. Għal daqstant jien nara li hemm il-potenzjali ġir partikolarment ma fxejtx il-dokumentarju ta' fuck. Fuq Facebook partikolarment u kif Facebook juża l-fatt li inti tħobb paċ biex hu joħloq dan il joħloq isu template ta' inti imminent, allura jiena nista' mhux talli imbieħlek l-affarijiet li joġbuk, talli minħabba temperamenti jak għandi idea kif inhu, kif nista' nxaqilbek forsi aktar li jellemin jew aktar li jxelluk. Biex ta' nista' nimmanipulab, nista' kważi insir naf iktar ma tkun taf inti lilek innifsek. U nara l-periklu hemmhekk u naħseb il-periklu huwa naħseb mhux it's a double-edged sword. L-imperiklu tara l-iktar perikolus inti. Li jiena noppressa kun għajlek aqtaħħa. It-nejnu ma perikolużi. U għallura f'dak il-każ jiena naħseb illi il-fatt li għandna inqas inibizzjoni llum il-ġurnata huwa li aħna ċedejna għall-poter. Ċedejna għall-poter. Insija għall-mument xi ħaġa importanti ħafna, tamma insija li issa se jkun hemm manuvrar li jiena m'inhiex konxju tiegħu ta' marketing, eċetera, eċetera, għax hemm min. Hemm software li qed toħloq profiling tiegħi, le? Insih dak għalissa.
imma il-fat li jiena. Ant il-manux ta' Paċvil immur ta' sekwita l-ikla romantika mal-mara jew ma' xi ħbieb intimi tiegħi. L-impenn li jitfaw f'kull platt huwa kbir huwa rifless fil-kwalità u fit-toma. Bla dubju ta' xejn il-manux nirrakkomandah lil kulħadd. Mhux ma nsib ebda problema ngħid ċerti affarijiet, imma nħossni kważi li għandi ngħid ċerti affarijiet. Għax nisma lilek, nisma l-dak, nik mela ek suppost li namel, u namel bħalkom, le dak li jġri. Għalfej, il-numri ta' utenti ta' Facebook sploda bizmien, illa lix, kullħat beda jiftaħ l-account u jimdejt, mela kullħat milanka jina niftaħ account, għara da' xoħra xoħdu jajdu, mela jħana mel bħalom, le? Ġir, it-nejnuma perikoluż, issa għawni fej inkompli nikkomplikaw l-affari. Li dan kollu qed iseħħ fi żmien meta hemm liġijiet stretti ħafna fuq il-privatezza. Jiġifieri jiena ma nistax jien naf niġbidlek ritratt jew nara l-karozza l-ġdida tiegħek ipparkjata fil-bank fuq il-bankina niġbidlek ritratt untellaw. U tgħiddi l-karozza ta' John? U ngħidni l-karozza ta' John. Jien niftakar żmien meta fuq il-liċenzja mal-windscreen kien ikun hemm l-indirizz li semmu l-indirizz ta' minn il-lum l-ħares ta' minn li di. Mela minn banda jiena nikteb ħajti kollha u l-iktar affett intimi ta' ħajti fuq Facebook, pereżempju, però mill-banda l-oħra biex turi ritratti rid niffirmalek le. Jekk ħadd iġbed ritratt u ħadd tidher karozza tiegħek tittatti n-numru. Ġifieri dil kontradizzjoni u da kollu huwa kollu marbut għalhekk għedlek huwa kumpless u komplikat id-diskors. Il-dokumentar jismu The Social Dilemma ma naxxajtux. Tajb ħafna. Iva rajtu. Naħseb mela hemm elementi li jimbuttawk biex tagħmel biex tella da xorta ta' affarijiet privati. Fuq il-medja soċjali naħseb hemm element ta' xewq għaċ-ċelebrità, speċjalment li inti għal-mument għandek l-attenzjoni ta' numru ta' nies li kummentaw ħadu l-ħin tagħhom il-ġurnata tiegħek biex jgħidulek proset kemm ġib karozza sabiħa jew din naf biex ta' din naf brava l-mara weldet tew min congratulations. U biex ta' hemm din l-opportunità biex wieħed iħossu importanti u naħseb dak huwa inċentif b'saħħtu. Naħseb li hemm ukoll il-fatt li inti meta tkun qed fuq il-medja soċjali tkun qed tippreżenta persona li tażel inti. Mela jiena jekk pereżempju xi ħaġa taż-żibel li nagħmel jien li ġieli ngħid fuck quddiem it-tfal. Sewa fil-fatt l-aħħar darba t-tifla kienet tipprova tiftaħ pakkett tal-ħelu ma rnex nixxirilix. Tifla ta' 6 u għabdim kulħat u għamet fuck! U mbagħad jingħad fuck. Which didn't help apparently. Allura inti għalhekk biex hemm il-GDPR biex ta' fejn jiena nista' ma rridekx jekk jien għatlek pereżempju jien naf mort biex nagħmel l-insurance u għatlek li għandi problema ta' droga, dik ma rridekx ix-xandara. Imma li għandi mara seksi bil-miniskirt, dik din għalijelek. Biex ta' em ħafna din il-loba ta' dal-persona fittizja li wieħed jista' joħloq online li għandha l-faxxinu tagħha. Però huwa anke wkoll nżid li minkejja li n-nies jgħidu ħafna affarijiet u juru ħafna affarijiet intimi u personali, hemm ċertu ħwejjeġ li xorta ġifieri mmur lura għal partit li għamilt ħafna punti validi inti li daw l-affarijiet ma jgħidhomx għax hemm konsegwenza għalihom. Għalina kważi hija l-ogħla konsegwenza, ġifieri jinġieli kelli patruni hawnhekk li jgħidu li issa m'iniex bismi tal-ili jekk ma jimportax. Ġifieri hija kumplessa, però per eżempju, qabel ma ħarġ Social Dilemma kien hemm ta' Cambridge Analytica, dokumentarju, u rajtu da the big hack
The Big Hack kien jismu. U rajtu ta' dokumentarju u jienu narax, bdejt najt biex ta' mux qed nara problema fiha jien, biex ta' vera, probabli ħadu l-data kollha u issa jafu li ġewwa noħob track suits u għandu kumplessa xi mnieħru kbir u forsi kien qed jaħseb li jagħmel. U issa il-Facebook qed jgħod itella għali track suits kollha tad-dinja. Sewa. Biex ta' għalija dik ma tkidnix, fis-sens babli nixxi track suit li taġobni. Imma mbagħad meta rajt is-social dilemma bdejt nifhem li daw mhux talli pruvaw bijawlek talli bijawlek anka dak li jint matriċ u anka fuq livell ideoloġiku, hemmhekk nara problema. Però minħabba n-natura tal-bniedem li paċ-paċ li bħal dat-tifel li qed nitkellmu dwaru, xorta nara naħseb l-ikbar problema l-menu għalissa ġvera nirid nikkontempla di. Li wieħed jiskot meta m'għandux, fis-sens jekk tara jenna l-istorja ta' Russja, pereżempju, fejn ħafna nies siktu minħabba t-teddida ta' violenza, anzi kienu jikdbu l-xurxin kif jagħmlu ħafna parti tari llum il-ġurnata f'Malta, sal-punt li spiċċaw kellhom il-gulags u metu ma nafx kemm il-miljun ruħ, l-affarijiet meta tiskot inħoss li jistgħu jiggravaw ferm iktar milli meta tpaċpaċ. Mal-ewwel daqqatajn eħe. Imma inti ħajtek ikkontrolla tal-ħin kollu ta' ġri. Għandek CCTV cameras kull fej terzaq. Ġuri nafu fej mort. Jo, għas nistaw jinkun nafu fej mort. Għandek il-mobile phone tijak jinkun kollu jikxef fej ijat. Għandek il-credit card jinkun kollu zejdin la fej ġbitt il-flus u kemm mhux matta. U fej ħallast. Jinn nara kważi tal-biża li meta nsiefer. Sewa, nizel l-aeroplan, waqaf. Nixel il-mobile u jgħidli welcome to Rome, għadni għazinżilt fuq Roma, għadni ġol aeroplan. Ġri, issa tgħidli imma grazzi għal daw l-affarijiet nistgħu naqbdu l-kriminali, veru, imma bis-saħħa daw l-affarijiet ukoll jiena kkontrollat il-ħin kollu. Pereżempju, darba kien hemm filosofu beda jgħidli daw il-meters tal-elettriku, daw l-smart meters. Daw addirittura jistgħu jkunu jafu inti flimma kamra torqod kemm il-darba tagħmel ċerti affajt fid-dar għaliex għax jibdew jgħidu ara kull nhar ta' tnejn f'dan il-flat il-kamra tas-sodda ddum mhix tixel sa l-11 mhux u s-soltu ddum tixel sa nofs il-lej jiena qed nivvinta. Dan il-poter daħallek ġewwa ta' min. Ta' tiħafna setat l-istat li huma orwelljani. Heh, mhux hekku. Ġri il-dinja distopika li ħolu Orwell fin-1940s issa hija u aħna interpretajni dak iż-żmien li hija allegorija tal-Unjoni Sovjetika. Issa m'hemmx Unjoni Sovjetika, issa qiegħda tsir fid-dar tiegħi din, jew potenzjalment issir fid-dar tiegħi hux. L-smart meter tiegħi se jgħid min irid li isma' f'din id-dar il-kamra tal-banju tinxtel kuljum bejn is-sitta u s-sitta u nofs ta' filgħodu. Mela aħna nafu inch int qum. U meta tikkonsider daw l-affarijiet kollha? Ta' twerwir. Il-linja ta' ċensura għalik fejn qiegħda? John, jena ipprovajt ngħidlek li mhix kwistjoni ta' fejn ħanaqtaw il-linja. Hija kumplessa hu. Hija kumplessa ħafna. Pereżempju, sa fejn għandina sal fid-diskors tiegħi jekk jiena nista' ngħid xi ħaġa li tweġġek lilek għandi dritt ngħidha xi ħaġa li tweġġek. X'taħseb? Iva, ma mbagħad irid naffaċċja l-konsegwenzi, jux. U f'soċjetà moderna, demokratika, x'tib ta' konsegwenzi taħseb li għandi naffaċċja għal xi ħaġa li twegġek?
se jkollok taffaċċja r-rabja tiegħi, ħanibdew minn hemm, jiġifieri se jkollok taffaċċja. Ejja ma nitkellmux fl-arja, ejn nieħdu pereżempju każi le, ejn nieħdu l-każi ta' Charlie Hebdo, pereżempju, sewwa. Mela Charlie Hebdo magħruf illi joffendi ħafna drabi ir-reliġjonijiet. L-impressjoni tiegħi li tista' tkun żbaljata, l-impressjoni tiegħi hija li attwalment Charlie Hebdo huwa kontra il-kontra li jkollok sors ta' poter, reliġjon f'dal-każ, li timponi fuq id-drittijiet liberi tal-individwu. U għalhekk qed jattakka r-reliġjon, mhux daqstant għar-reliġjon infisa, imma għalfatt li għandek reliġjon li timponi lilha nfisha fuq it-tip ta' ħajja li tgħix int. Mela jien se niġġieled din billi noħloq karikatura tal-profeta jew se noħloq karikatura ta' Ġesu Kristu. Le? Issa aħna għandna l-iżball, nagħmlu l-iżball illi għax kien hemm grupp estremista illi għamel dak l-attakk kundannabli ovvja fuq il-karikaturisti, qegħdin naħsbu li hija problema tal-Iżlam. Mhijiex il-problema tal-Iżlam. Għax mhux il-Musulmani kollha qamu jiġġieldu kontra jew jisparaw u jagħmlu l-bombi u ma nafx jagħmlu, ma kien hemm grupp miniskolu illi ħassi l-bżon li għandu jieħu l-armi f'idejh u għamel dak li għamel. U li huwa kundannabli. Li ġi kundannat anka mill-komunitajiet Musulmani. Mela il-punt huwa li qed nagħmel jien huwa illi ejja ma nagħmlux l-iżball li naħsbu illi hemm xi reliġjon fid-dinja illi dawn huma tant huma taċi, illi dawn lesti tant huma estremisti, illi dawn lesti joqtlu ħabba karikatura, naħseb dak huwa diskors żbaljat. Biex inkunu korretti rridu ngħidu, hemm gruppi ta' nies li huma żgħar ħafna li iva sfortunatament lesti illi jagħmlu attakki atroċi bħal ma ġara fil-każ ta' Charlie Hebdo. Okej? Okay? Ma jfissix li l-Komitat Musulman ma weġġaġġ bliem, imma ma kienux il-Musulmani kollha li marru jisparaw. Ġifieri waħda mill-konsegwenzi hi illi nibdew noħolqu dat-tip ta' ġeneralizzazzjonijiet li huma skorretti u li joħolqu allura mbagħad joħolqu r-razziżmu u ġvera. Ġifieri għalik jekk qed nifeksew Charlie Hebdo kellhom kull dritt li jagħmluhom dal-karikaturi. Naħseb li iva għandhom kull dritt iva. Però il-konsegwenzi li Charlie Hebdo kellhom ikunu lesti għalihom. Ma kellhomx ikunu l-violenza. Żgur li le. Ġri kellha tkun pereżempju li ngħid il-Charlie Hebdo. Li huma razzisti. Li razzisti u li tippruvaw tikkommerċjalizzaw il-mibeda pereżempju, daw l-affarijiet li stajt nagħmel. Iva. Li jiena nakkużak illi inti minn għalik qed tkun liberali b'dak li qed tagħmel meta fil-fatt qed topprimi it-tali reliġjoni jew it-tali settur. Setta jew x'inhi. Jiġri għalik hemmhekk il-linja mhux qiegħda. Jiġri wieħed għandu kull dritt għandu kull dritt jikkritika anke b'mod aħrax bl-istat, il-gvern, il-reġjonijiet, eċetera, eċetera. Li ma jfissirx li però hija sitwazzjoni faċli, ġifieri dan hu l-punt li iktar li rrid nagħmel jien. Ġifieri huwa diskors komplikat u kumpless. Jekk aħna ngħidu u iwa qed inkunu naiv. U l-uwija ma tinbet il-fatt li l-uwija hija naiv tinbet mill-fatt li potenzjalment il-konsegwenza se tkun violenza, jiġri is-moment, aħna nixu f'dinja reali u f'dinja reali għaw jaf minn di tant ħajoħda ħażin
li ħajġi u ħaj sparalek. Dik hija waħda mill-konsegwenzi illi minn kienet ipinġi l-karikaturi kellu ikun oġġettivament konxu minnha. Naħseb mhux kellu jkun kien konxju. Imma tant jemnu fil-prinċipju tal-libertà tal-espressjoni li azzardaw jagħmlu dak li jagħmlu. U x'taħseb minn dik l-għażla? Hija għażla koraġġjuża, m'għandix dubju. Jien bħala Manuel ma naħsibx li kont nażilha. M'għandix dak il-kuraġġ naħseb. Ma nafx, ma naħsibx li għandi. Naħ, u naħseb li l-istorja fil-fatt hija miżgħoda b'nies mhux miżgħoda ma l-eroj innaf Martin Luther King, Gandhi, huma nies li tkellmu minkejja il-possibilità ta' xorta ta' konsegwenzi. Ġifieri, hemm potenzjal għall-eroiżmu hemm. Mela, ħanaddu issa għal sensiela ta' mistoqsijiet mill-patruni tagħna għalik il-lejla bil-baġej taw fuq il-Patreon. Inti Patreon tagħna? Le. Wej jekdeb. Mela, patreon.com forse ġom għalija. Għalmini nishtiq jena għatma l-kommenta tagħna. Għandek idea x'inhu l-Patreon? Le, żgur, ma min qed lek tgħidli xejn. Ma m'intix familjari. Le, ara ħanejlek id-dritt. Ġieli jiena il-podcast qatt ma rajtu għax jiena għadni ara ħan saqsilek di. Veru hemm min jara dassijat kollha. Bla dubju hija il-metrika xejdu lekturi. Istrex paċenzja għandhom. M'għandekx dik il-paċenzja ma xrix il-paċenzja fil-bidu għandi. Iva, ma qed lek ukoll jiena nikkontradixxi lin-nifsi. Dik il-paċenzja li hemm għandi. Kemm inna ngħidu, għandek idea? 23 minuta. Ija, imma ġeneralment mela nies jkun smawh mhux f'darba hawn min, hawn min jkun smawh f'darba, ġieli tinduna tara mhux il-maġġor parti. Mbagħad hemm min pereżempju għadu b'sitt podcast lura. Imma ħan saqsik ħaġa, inti kif tafu dan? Għalli la sfur, mhux għax l-affarijiet li konna qed ngħidu l-ewwel. U ħafna min-nies jikonsmawh pereżempju jgħidu jitfawh fil-karozza, pereżempju jgħidu dil-ġimgħa ħanot nisma' t-taħdida bej John Emanuel. Jew nkella min qabel ma jorqod jara nofsija kuljum pereżempju. U mbagħad hemm min jara kollu f'daqa, hemm min jara l-klips il-qosra, biex ikun hemm biċċiet pereżempju naf perswas li l-Krua ta' Malta ħatkun waħda minnhom, dit-taħdida li kellna issa fuq ċensura ħatkun oħra, u dawk ikunu iktar spexta għal nies li forsi għandhom xorta ta' paċenzja li għandek inti. Ma inti ġieli rajt biċċiet mill-podcast. Biċċiet iva, ma qed ma rajt. Rajt ta' first name tiegħu ma nistax utaku ta' Bell, x'kien jismu l-first name? Bell dak akademiku. Eżattament. Napologizza l-ewwel isem tiegħu dejjem nisdieħ. Għax interessani ħafna anka akademikament huwa jgħid li l-isem Albert. Jispeċjalizza fuq is-subcultures, eċetera, huwa soċjologu. U jiena jgħix is-subcultures. U jiena ħaġa li mettix, jiena oriġinament il-linja akademika tiegħi kienet fis-soċjoloġija mhux fil-letteratura. U mbagħad id-destin xi ħadd nijhem. Allora, s-soċjoloġija baqgħet interessani għax l-ewwel żewġ degrees tiegħi kienu puntu, l-ewwel żewġ teżijiet tiegħi kienu soċjoloġiċi. X'dak kont rajtu? Kont rajt biċċiet ta' Manuel Delija. Rajt. Ma niftakarx. Ma dawk bqajt niftakarhom. L-għet Manuel Delija huwa wieħed mill-kollegi tiegħi fil-Kumitat Eżekutiv tal-PEN ta' Malta. Allora ovvjament nikkollaboraw diversi affarijiet għal nafu. U l-kwistjoni ta' Albert għaliex huwa suġġett li intrigani anka bħala interess personali aktar milli akademiku. U tnejn sertaw wara turi vera tajbin. Iva. Mela bħala bniedem li jagħti importanza lill-standards.
biex pari t-istatina għal dal-podcast? Jow dal-għazmin, jow. Irrit naħseb. Bieta tal-lumna għal-għamel kellna mestin l-għamel. Eżat, eżat. Ebdik il-problema li jiddependa ħafna minn ikun intervistat. Jina għadni ftit imħasseb fuq l-andament tal-ewwel parti, kienet wisku. Personali, b'sens jiena qed tagħmel, ma nafx kemm jinteressa lin-nies, imma insomma. Esperimenta da kollu mistero. Ok. Li praticament jiena isru speċi ta' kuratur li l-benchmark tiegħek hija kemm inti kemm il-mistieden jirnexxielu għall-kurzita fija u kien hemm. Jiġifieri naħseb b'konsegwenza ħadd għall-kurzita. Biżejjed kurzita. Inti taf speċi dir-regola li tajt meta tikteb l-istejjer speċjal inti tiddejjem il-min qed jaqra jew min qed jara jgħid okay, what's next? Okay, what's next? Għana sebdi k-kenem. Fil-letter l-importanti huwa li ma tgħidx imma timplika aktar minn li tgħid. Ġifieri. Mela. Sewwa. Il-mistoqsijiet tal-patrun tagħna miġjuba lilna minn Browns. Browns jagħmlu mela nkellmu naqra fuq il-food intolerance tests li jagħmlu Browns hemm xi 57 tip ta' food intolerance li wieħed mhux jista' jkollu persos li hemm iktar imma l-Browns jistgħu jgħidulek fuq 57 minnhom. Food intolerances jafu jkunu problematiċi għax diffiċli li wieħed spiex ta' jinduna bihom anke għax ġieli ma joħorġux mal-ewwel, ġieli jaqblek innafu ġeħta rasu ġeħta stonku, jew tkun letarġiku, jew jkollok bloating, eċetera, eċetera, li mhux neċessarjament ikun mal-ewwel, ma tiġix mal-ewwel wara tikollek il-ħaġa dejk. U għal daqstant il-Browns għandhom is-soluzzjoni għal din il-problema pjuttost komplessa, kemm tagħdu waħda sa waħda mill-ispiżarijiet tagħhom u f'temp ta' sija. Jgħidu lek x'tista u ma tistax tiekol. U b'konsegwenza tajjeb naħajtek. Mela, ħanaddu issa għal mistoqsijiet mingħand il-patruni tagħna. Kemm ħanamlu mistoqsijiet kemm hemm? Hemm numru li għażlu l-aqwa ħamsa. Għax jien is-superlativ inħobbhom. Mark Camilleri għax mandu l-ebda xejra ta' egoċentriżmu. Staqsa x'jaħseb batekku eżattasat, x'jaħseb mit-terminu tiegħi fil-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Mela, kif qedlu kemm il-darba lil Mark, ġieli bażikament se ngħidlu affarijiet li qed tomlu diġà, ma se ngħidhom fil-pubblika. Kemm qed inħoss li jaf eżatt sejra pubbliċità. Mark Camilleri l-antik. Mark One. Għandna dil-problema. Le, taħt it-mixiet ta' Mark Camilleri, il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb għamel affarijiet illi aħna l-kittiba konna inna nippretenduhom, konna inna nistennewhom, però fl-istess waqt mhux ma konniex nimmaġinaw li se jsiru, ma konna nixtiequ li se jsiru, ma dejjem jibqalek dak id-dubju, le? Ngħidu aħna il-fatt li il-fondi għat-traduzzjoni b'mod partikolari kiber. Il-fatt tal-kuntatti ma' pubblikatori barranin kiber. It-trasformazzjoni minn sempliċiment fiera tal-ktieb għal festival tal-ktieb anke jekk għat tejja piktar, dawn huma kollha plasis ta' terminu tijaw fil-tmexxija tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Kif jaf Mark għax qetlu u perswas li dal-kumment qalulu għexieren jekk mhux miet ta' nies, Mark kellu bżonn jieħu kors fil-PR. Naħseb illi ħafna nies immiżinterpretawh, ħafna nies ħadu impressjoni żbaljata jew ħażina tiegħu li kieku qatt attent ma kienux joħduha. Ma dan huwa diskors li jekk jiftakar qedtulu l-Lussemburgu. Tista' tkun aktar preċiż x'inhu mal-affarijiet li kienu jurtaw l-nies. Għax bażikament hu kien salvaġġ, x'u ħanejda b'mod salvaġġina wkoll. Le, Mark huwa salvaġġ, full stop. Pereżempju,
Mark kien hobbu ejn iġiri. Mark kien jidħolli fil-klassi meta ma kienx parti mill-kors li kont nallem. Kien jidħol. U darba li xina kont nidħol klandestinament. Għet l-inti taħseb l-abbandonajġ li kont jidħolli fil-klassi brax minn id-dinja jint. Imma kont napprezza ħafna li dan kien interessat tant li kien jidħol fil-lezzjoni tiegħi meta. Le, meta ma kienx. Evidenza ta' moħħ li jixtieq jitgħallem iktar. Eżattament. Ili ħafna ma naraħ nispera li qata' xaru għax kellu xar ikraħ ħafna kont ngħidlu wkoll. Affermattiv. U naħseb li anke d-daqna għandu bżonn jekk għadha hemm jieħu ħsieba u jieħu ħsieba sew. Affermattiv. Affermattiv. Iva għamilhom do żewġ affarijiet issa nuruk ritratt ta' Iva reċentament morna niltaqgħu miegħu u għamilnilu għamilna podcast fejqiet barra minn Malta. Ġifri mhux kellkom xi sponsor ieħor ta' makeover jew xi sejjaħ. Le, għal-kem, le, għatma kellna, dak fuq ħeċu ħra kelli, ma l-edin darba mandiċ. Insomma, nispera li u Eġiptu, ma bazzikament jgħat weġiba li ilu jismaxħa. Dak u għamar kellu mill-ġurnata. Iviva, nġabbar ħafna. Nġabbar. Unselli għalliħ, naturalment. Marku koll, di. Mux mistoqsija waħda. Ija, di mistoqsija li xtaqt nsaqsik jien u ħanem eżam għadi fakit. Marka Milleri sejjaħ il-level ta' kitba f'Malta infantili fl-axħar fil-podda tal-li għamilt miegħu. Ok. Taqbel? Le. Għalfej? Għax le, għax miex infantili. Għandek kitbit li huma infantili, għandek kitbit li huma tajbin ħafna. Prova ta' hekk. U jaffa u stess illi għandek numru ta' kotba Maltin li ġew tradotti ġew pubblikati barra minn Malta minn pubblikaturi ta' ċerta statura u daka juri li mandux raġun. U fl-istess jien naħseb fl-istess sentenza li qalili u koll għalli żewġ sentenza qabel dal-aħħar sentenza li qed inti. Ma Mark jikkontradixxi li nnifsu ħafna ma kif għadek naħseb li huwa preġu. Huwa naturali li nagħmlu hekk. Mhux għal kulħadd naħseb. Naħseb li kważi iktar ma tkun taħseb iktar ħadd speċjata kontradixxjon. Mela, bħala kit tip Malti. Dan min huwa wkoll? Le, ma da ma tanix isem, da baqa' anonimu. Pala kittib Malti kif jispirak u jinfluenzak pajizak fil-kidba tijak. Minna, seb, di t-kellimna. Di dornija, maħna bżuħa. Il-signorina, jo, signora, ma nafx, għaltilna għore, ma, Claire Hollier, għallet, to what extent did Maltese society enshrine EU values and whether Maltese, di u koll jisna, dornija, spiex, ta, tama tijak li l-darba l-Unjoni Ewropea. Ħankun ġus maħħa. Mistoqsija, to what extent? Aqra bil-mod, xinti qed taqra, mhux qed nara xemm. Għandek raġun, ħara ħilek kollha, jekk tħoss li diġà għandejni għadi biex ngħaddu għal imiss. To what extent did Maltese society enshrine EU values and whether Maltese still view the EU as a foreign entity? Iva, nħarsu lejhom il-bot. U naħseb illi ma kellniex gwida biżejjed meta kien hemm ir-referendum u l-ġirja lejn referendum ta' mhux xi tfisser l-Unjoni, ma x'se jkun mistenni minn għandna x'aħna dejjem ngħidu x'ħan iggwadanjaw, x'ħan ikkwistaw mill-Unjoni, le dejjem din l-idea ta' ġiplaw u aħna mbagħad ġrina naħseb illi barra li suppost ikonna toru aħjar li m'għandniex. L-standards fil-ħajja ta' kuljum għad iridu jaslu semmek. Li naħseb li l-fatt li konna kolonja mhux naf li tajli l-alla meta ħanibdew. Imma naħseb il-fatt li konna kolonja anka din l-idea li l-gvern ikollilu, per eżempju. Li jisna jienu l-istat maħniċ l-istess ħanajdlek, miex bisogni ta' kolonja biss per eżempju dil kultura ta' nara kif sen fotti l-gvern bil-Malti Issiba anka f'pajizi oħrajn jinnaf per eżempju flex
flex communist countries għada sallum. Anka l-idea tal-ħbib tal-ħbib issiba ħafna. Illa li x'kien żmien, meta pereżempju jiena naħdem f'ħanut tal-laħam sewwa, inċempillek ngħidlek John, għada se jidħol iċ-ċanga. U inti tgħidli irfali nofs kilo pereżempju, le? U mbagħad jiena nirfalek nofs kilo minn taħt il-bank. Nejlek mela mbatt naddis għandek untijek. U jena tal-li tajtek nofs kilo, xinu ċanga inti naf ta' milli kejk, per eżempju. U din hija sistema li baqat. U li niprofa nfott il-gvern. U kol edha ħafna f'pajjiżi tal-ex blok komunista. U x'taħseb li huma similaritajiet bejn il-pajjiż tagħna u pajjiż li kienu ex-sovjetiċi? Jiddependi li għax inti il-pajjiżi ex-satelliti tal-Unjoni Sovjetika mhux kollha kienu fl-istess livell ta' kriżi jew ta' ġid. Ma daw li tara li jisom jinteraġġixxu mal-poter bl-istess mod. Per eżempju l-Kattoliċiżmu jagħmel differenza kbira f'dak is-sens. Mela, kif Malta għandna nies tajbin f'kollox, fl-arti, letteratura, mużika, sport, saħħa, eċetera, u nibqgħu lura bħala pajjiż, meta niġu biex nikkompetu anke ma' pajjiżi żgħar suċċess jibqa' dejjem il-bogħod il-partiti. Next. Nistenna. Le? Ma taħsibx? Nikkompetu fiex. Fil-sport, ġifieri. Sport, meta kontrasta pereżempju għandna d-dinja tiegħi tal-film. L-loss jekk hemm għadna lura, meta kkontrastat. Naseb tmur lura għal-fatt. Ma spiega għajli inti għal-fajad narax, inti għed fiddin tal-film u xin, u interessat li nkun naf. Bazzament, fil-kultura kolla, in-nies li imexxu il-partijiet tal-istat li għandhom jiffaċilitaw jew irrawmu talent, minn flok jagħtu valur għat-trawim ta' talent, jgħatu valur għal-innaf li jintuġbu minn kem jista' jkun firxa wisa ta' nis biex daw mbagħad ikunu jistgħu tuhom il-voti. Jiġri ma jfittxux l-eċċellenza, jsibu jfittxu li jaqdu. Sewa. Għalhekk il-partit. Jien naħseb hemm ukoll problema seri ta' disċiplina. Min nis li huma parteċipi f'dawk l-qosma. Iva. Di tajba. Kieku kien għadu żagħżugħ f'Malta tal-lum jagħżel li jibqgħun jew li le, nitlaq. Nitlaq u. Alright, ħankun naħseb li nitlaq. Però xorta donnu jibqa' li dan il. Xorta jibqa' li dan il. X'naqbad insejħilha forsi din il. Vanita li nejti maħja nibqa Malta biex namel il-ġit l-Malta speċi. Tafx qed ninnota qed nitkellmu fuq hekk li numru konsiderevoli ta' nies illi telqu lejn Brussell qegħdin jew jiġu jew jixtiequ jiġu lura. Aha. Miva. M'għandi numru ta' ħbieb hekk jien. Li frankament ma nifhimix. U donnu li huma stess ma jafux jispjegaw jew jimmi ġet nifhimhom. Le jien qed ikolli ħafna iktar ħbieb li qed jitilqu. Le anke jiena, imma hemm dawk l-uħud li ilhom li telqu jien naf 15-20 sena, inqas minn 20 sena li qed jiġu lura. Ma forsi tkun interessanti li nkunu nafu. Forsi tistieden lil xi ħadd minnhom u. U jgħidlek għalfej. U tamil il-podda tamija u jammaħħa. Ma dak ma ħsibx l-ġejl ura, nixtiqna mela ma Danieli. Tafu l-Danieli? Zgur, niftakru. Ma dak tasmu ġejl ura, dak jow Marrok staret jahdem minna li jgħja. Jgħamil, mu min? Ġili mort il-pudina ta' Danieli? Le, għetlek jina reklus. Reklus, emmer ba. Ritratti imbarazzanti ti għajet li besta naħjar ma najt. Mela, jien les biex nalaq il-poddata, pero qabel ma nalaq nixtieq nieħu kumment fuq l-esperjenza tiegħek
tal-poddata. Tal-tahdita, tal-atmosfera kollox inna. Ma insa nirrepeti minti jett li mandi xalfejn, ninkwita li għandi li għandi ċertu concern, għandi ċertu tħassib fuq l-ewwel parti tal-podd beda. Nistani ċaħadu fuq għali. Ija, mela. Speċi, per eżempju, jien jinteressawni daw l-affarijiet għax nifhem iktar il-bniedem x'waslu biex jisirek. U dik toġobni li nista' nirrelata b'mod personali ma' dak li jkun. Ok, jalla l-dan ikun is-sentiment tal-segwaċi tal-poddata, fis-sens ma rridx inkun jien responsabbli li r-ratings tiegħek jinżlu. U allura l-sponsors jgħubbat. La, nibda nbadhom li l-ek l-invoices jistien. Le, ma naħsibx laħat kun il-kas. Perswas li, għara, dizgur miex taħdida għal kulħat, pero hemm numru sostanzjali ta' segwaċi tagħna li perswas li ħatkun taħdida li ħajapprezzawha u mhux ftit, anke għax hija x-xorta ta' taħdida rari ħafna li wieħed isib fuq ix-xandir. Dik fija valuri fija nfisa. Iva. Nalu. Qabel ma nagħlaq, nixtieq nirringrazzja lill-patrun tagħna, Lejla l-ħabib tiegħi Sam li qiegħed ma nagħu Lejla, grazzi tal-li firmajtlu l-ktieb. Ħajru wkoll lill-sponsors tagħna li mingħajrhom dal-podcast ma fucking isirx. Għax it-tifla tikber u għandha l-eżiġenzi. Mela, grazzi lil Browns Seamless il-Mannux li by the way x'imkien għandna kaxxa tajba fejn il-kaxxa tun il-kaxxa tun il-kaxxa tun il-kaxxa. Ma kaxxa, ġubiet, inti taqalek zaqek? Nixtieqa taqa. Nixtieqa taqa. Nixtieqa taqa. U jien sejnek. Grazzi l-lavazza tal-kafe li għen inkun ħarir aktar luċidu. Grazzi l-Kutriko, l-Garmin, l-Likebs u l-Derek. Saħħit l-għele tajjeb u għal-limis. Zom, għax li għoti għaj ebati. Segwuna fuq Facebook u tona like.